Fl-ewwel sitt ġimgħat li kont dħalt San Blas, kont ġej diagnosed bil-kanser. Il-problema huwa li nara jingħu ħafna nies jużaw is-sustanzi. Għandna daqshekk nies li mhumiex edukati biżżejjed biex jgħixu u jiddiljaw mal-ħajja. Id-drogi tantu ma sbieħ li jaħxulek ħajtek. Kienu ħarġu din il-pillola, Natroxone, toħroġlok il-withdrawals li normalment dom 15, toħroġhom lok 50 sigħat. X'kienet iktar ħaġa li kellek bżonn titgħallem għandi? Nkun assertiv. Mela tlaqna. Issa, ħajibda il-podcast tiegħi fl-imkien ma' ħabib tiegħi Jeffrey magħruf iktar bħala il-Putu, miegħu nindiskuti l-Dun Viktor Grek u l-Rubija u l-ħbiberija li kellu miegħu, il-komunità tal-Caritas, kif l-imħabba dvinċi fuq kollox. It-robija tiegħu ġewwa r-Rabat, ovvjament għal min ma jafx il-Putu huwa ex-user, però llum il-ġurnata huwa wieħed minn dawk il-figuri li ħafna users jew ex-users ħarsu lejh bħala sors ta' aspirazzjoni. Huwa privileġġ tiegħi li sejħlu ħabib, huwa privileġġ tiegħi li l-lejla se jkun miegħi hawnhekk ġewwa l-podcast. Qabel ma nibda nixtieq nirringrazzja il-Patreons, grazzi immensament tas support kbir u imprezzabbli li tagħtu dan il-podcast. Jekk tixtiequ intom ukoll tkunu parti minn din il-komunità, tkunu hawnhekk fl-istudio magħna, tkunu l-każin magħna, tkunu l-avvenimenti magħna, inħeġġiġkom morru patreon.com/John Malija biex tgħinuna bil-mod, il-mod b'ħafna impenn, strapazz, imħabba u passjoni inkomplu nibnu dan il-proġett flimkien. Qabel ma nibda, grazzi l-ISS, il-Maple, SMS Mondial, grazzi l-Browns, il-Kutrikol Alberta, bibtana tal-Garmin, wellbees.mt, personalfinancetool.com, kif ukoll il-Business Labs minn fejn aħna illum il-ġurnata noperaw. Hemm żewġ rebib tiegħi wkoll li jagħmlu żewġ affarijiet tal-ġen li nixtieq naqsam magħkom, l għada hija il-ħabiba tiegħi Antoinette Borch li kitbet l-iktar verżjoni divertenti tal-ilsien Malti. Dan huwa ktieb li għandu, nerġa' insostni, għandu ikun fuq l-iskaffa ta' kull persuna Maltija illi għandha għal-qalba l-ilsien Malti, jew kull persuna Maltija insomma. Grazzi wkoll il-ħabib tagħna Matthew James illi ħareġ hawnhekk tajjeb. Ħareġ l-album tiegħu, isma' rajtu il-vinyl kemm hu foqha kif tajt Kajli. Xiex! Inħeġġiġkom tmorru tfittxuh hekk kemm minix tajjeb għal dil-biċċa tax-xogħol. Qed left right hawnhekk. Matthew James, hemmhekk tajjeb. Ġibt waħda tajba. Ħeġġiġkom tmorru fuq l-Apple, fuq Spotify, insomma dawk il-pjattaformi tas-soltu sabiex tisimgħu naqra mużika bis-sens mill-ħabib kbir tagħna Matthew James. Mela, dak kollox, di parti tagħna. Grazzi tal-li segwu, tuna like, tuna subscribe. Nhar ta' ħamis fid-9 joħroġ il-podcast fuq il-YouTube, dak kollox minn tiegħi, ara tlaqna jien u ħabib tiegħi il-Putu. All right, Mr. Putu, welcome back, round 2. Grazzi ħafna tieni darba. Mela, biex nagħtu naqa' backstory, jienu l-Putu ġa għamilnieh il-podcast, però disgrazzjatament kellna inċident b'hard disk, tlifna numru ta' konverzazzjonijiet, waħda minnhom tiegħek, jien ħassejt li l-konverzazzjoni tagħna importanti ħafna, naf l-istima li għandhom ħafna nies lejk u lej x-xogħol li tagħmel u lej l-organizzazzjoni taħdem magħha li ovvjament hija Caritas? Hija xi ħaġa illi nipprovaw nippromovuha kemm jista' jkun. U li fejn nistgħu insomma infakru n-nies li intom qegħdin hemmhekk kemm biex itukom is-sosten fejn jistgħu u kemm għal min għandu bżonn l-għajnuna tagħkom qegħdin hemmhekk. Qegħdin hemmhekk u għandhom jiġu jfittxukom. Mela, merħba, welcome back insomma. Grazzi ħafna, pjaċir tiegħi li rġajt qiegħed hawnhekk. Kemm infakrek illum qiegħed mhux nirrappreżenta l-Caritas ma qed nirrappreżenta lili nifsax inti studenti bħala il-Putu. Il-Putu mir-Rabat. Min fejn ġej il-Putu? Hija l-laqam tal-familja u missieri jgħidli li nannu kellu l-laqam Putu, ġifieri hemm naħseb xi tliet ġenerazzjonijiet issa. Putijiet tiġu? Puti tal-Putu jgħidulhom. Il-nep
Ma nafx. Mela, ħanibdew minn hawnhekk. Fundamentalment, l-addiction xi tkun? L-addiction hija komplessa ħafna, u anka biex tispjega. Ħaniprofa nissimplifika ħafna u nuża kliem li jinftehmu ma' kulħadd. L-addiction hija kundizzjoni tista' tkun meqjusa bħala disease. Okay. Tajjeb, li bniedem jirrepeti l-istess behavior anke meta jkun hemm dawn il-konsegwenzi gravi. Fejn persuna jibda jitlef il-fiduċja, jibda jitlef relazzjonijiet, jibda jitlef opportunitajiet, mhux għax ma jkunx għax jkun jrid, imma għax letteralment ma jkollux kontroll fuq il-behavior tiegħu through din id-disease. Issa jiena nħobb ngħid għax hekk tallimt li l-addiction hija issue ta' behavior. Ġifieri mġiba ħażina, jekk inti titgħallem tikkontrolla l-imġiba tiegħek, kapaċi tikkontrolla l-addiction. Però scientifically hija fatt li hemm biological issues, psychological issues li bniedem jisofri minnhom u twassal għall-addiction. Tista' tespandi fuq di tal-biological issue, psychological? Bniedem jista' jkollu kondizzjonijiet mentali, ta' saħħa mentali, ħafna stress, ħafna ansjetà, issues oħra ta' saħħa mentali li ma jkunx jkollu il-coping mechanisms tajbin biex jiddilja u jikħendelja r-realtà tiegħu. Allura s-sustanzi u anke l-alkohol jista' jkun ħarba minn dik ir-realtà. U persuna tista' titgħallem malajr jekk hija overstressed u m'għandix l-abilità li tiddilja ma' dan l-istress b'mod pożittiv, healthy, titgħallem malajr li s-sustanzi kemm id-drogi u anke l-alkohol ħajtuha dak ir-refuġju, dak ir-relief minn dak l-istress għalkemm taf li għal ftit tal-ħin u mbagħad terġa' tiġi fejn kienet. Tajjeb. Ġifieri essenzjalment l-tfal tagħna li għandna bżonn nagħlmuhom iktar ma jgħaddi żmien għandna bżonn iktar nagħlmuhom coping mechanisms li huma healthy. U life skills, eżatt. Sewa. Ġifieri meta tkun stressjat jew sib mezz li tkun kollha inqas xogħol illi issib tagħmel konnessjonijiet illi jistgħu jtuk dak is-support, dak il-konnessjoni. Jew tiżvoga b'mod healthy, fl-sports, b'mod kreattiv, hemm ħafna wieħed x'jista' jagħmel. Jiena bħala recovering addict ma kellix dak iċ-ċans li nitgħallem l-isma' jekk inti qiegħed overstress, jew tħossok insecure, jew għadek ma sibx postok f'did-dinja, jew ħajtek għadha ma tagħmel sens, uża dawn l-skills. Tajjeb, allura wieħed jista' jitkaxkar malaj mal-kurrent. Kif tara din l-epoka meta niġu għall-edukazzjoni dwar il-vizzi? Hemm meljorament qed jirnexxielna nagħtu iktar dawn il-ħiliet? Bħala prevention naw aktar, naħseb awareness għaw aktar, imma ħafna affarijiet jaħdmu bil-kontra aktar minn qatt qabel. Per eżempju, l-użu ta' droga ġin normalizzat illum fis-soċjetà tagħna. Illum billi tintaqa' ma' xi ħadd u jgħidlek li qed juża, it's not a big deal. Il-familji jaċċettaw ħafna aktar milli kienu jaċċettaw qabel. Postijiet tax-xogħol, ġifieri jkollok ħafna nies li kapaċi jkunu jużaw, jiffrekwentaw il-xulxin, ġifieri normalizzazzjoni tal-użu ta' droga jew tal-abbuż ta' droga jaħdem kontra anki dawn il-preventions sessions li għamlu fl-iskejjer għat-tfal. Għaw ħafna iktar nies li huma li qed jużaw id-drogi imma fl-istess ħin qed jirnexxilhom jiffunzjonaw? Għaw pataflum minnhom, għaw ħafna pataflum. Imma dawn li jirnexxilhom. Għed il-mistoqsija għal xaħat li forsi huwa forsi naqra iktar naferida tal-opposta liberali. Jgħalek allura ma sens daw vera qed jużaw id-drogi, però fl-istess ħin qed jiffunzjonaw, x'in il-problema? Tieħdu gostu fl-istess ħin qed ikunu utli. Jiena m'għandix problema b'dawn nies, jiġifieri, ovvjament. Il-problema tagħhom tista' tkun biss li m'għandhom l-ebda garanzija li dan l-użu
rikreattiv tagħhom jista' jiġi addiction. Sewa. Ġifieri jekk jiġi addiction, ġifieri jibdew X'inhu l-kill switch fl-opinjoni tiegħek? Ġerment jekk tiġi pereżempju xi epoka f'ħajtek, xi żmien f'ħajtek fej waħda l-istrett jinnaf iġġilet mal-mara, għaddejjem divorzi or whatever, jew il-business qed imur vera ħażin u aktar tirrikorri biex taffi l-istress. Jew kella, dak kollu li għattint, jew kella tant kemm l-affarijiet sejrin tajjeb f'ħajtek li jew overdo it. Ġifieri ma qasem formula waħda, jiena dejjem ngħid li x-xuqija tal-behavior. Okay. So, jekk inti tiddivorzja mal-mara u għandek bżonn is-support u flok inti ħadd deċiżjoni tfittex is-support, all right? Deċidejt li ħatibda tuża u tixrob l-doċ. Jew tuża aktar. Jew tuża aktar. Tajjeb, għal dik mhux setin fiċ-ċirkostanza tiegħek, u mbagħad tibda tħossok aktar ansjus, aktar paranoid, aktar depressed, għal-ħajja ma tibdax tagħmel sens u l-affarijiet l-oħra jibdew jikkrollaw u jaqgħu wkoll. Persuni li l-affarijiet tajbin f'ħajthom sejrin tajjeb ħafna, ħajjithom sejra tajjeb ħafna, jagħmlu suċċess fil-karriera u tnod. Tajjeb. Jibdew jużaw bla doċ, tajjeb, sakemm ifallu lilhom infushom fil-veru sens tal-kelma. Jien rajt nies kellhom businesses kbar li jispiċċaw ta' fuqhom senduhom. Ma niżillu l-mike biex naraw l-wiċċu aħjar. Okay. X'inti ħafna iktar gustus minni allura jkollna l-inqas wieħed sabiħ minna. Tajjeb hekk. Tajjeb. Mela, naf li mhux qed titkellem għandhom tal-Caritas, però mill-esperjenza tiegħek personali, nimmaġna li tikkonkorri meta ngħidlek li l-ikbar problema li għandna llum il-ġurnata hija l-kokaina. Eżatt, ja. U hija l-kokaina snift, crack, freebase. L-aktar naħseb jiena li hija meta jiġbdu u l-aktar ħaġa il-kokaina li meta jpejpuha il-crack l-aktar qed tagħmel ġifieri diżastru mill-ħajjiet tan-nies. Il-crack li iktar li qed tagħmel diżastru mill-ħajjiet tan-nies. Jiena ħoss li xorta għadna ma ġibniex tajba biex xogħol tal-mikrofon. Mela, għax hemm equation. L-equation hija nara wiċċek u fl-istess ħin il-mikrofon ikun qisu l-pon il-bot minn ħalqek fid-direzzjoni ta' ħalqek għax palissa qiegħed li jiżżejżid. All right, tajjeb. Ħana tkellem? Ġun? Le, xorta, nirranġaħ jien, sekondu għada. Xbajt taħdem mid-dar jew ġo xi kaffetterija storbjuża, mela mhux tiġi saħdejn għall-Business Labs, post ċentrali, kwiet sabiħ u li fih tista' tagħmel użu minn hot desks, uffiċċji, boardrooms li trid. Tista' taqbad u tfetx fuq l-adba mingħajr ma tafżal il-ħadd u serraħ rasek li żed inqeda. U jekk titlaq 4 minn nies jew 40 se joħorġuk ta' nies. Business Labs, xittit aktar. Mela. Right, mela, konna nitkellmu fuq il-coke u crack, mela, il-coke isu ftit ta' snin ilu bdejt nintebaħ. Niftakar darba mort tieċ ma' l-maratijaj snin ilu. U l-maratijaj forse miex daqsek jinnaf ma' kakkada, ma' għandix daw l-esperienza li għandi. U tala, dik għala fuq il-coke, la rusa, donajt jien. Taf kif tkellmek u badġi la rusa, insomma, u l-fjenar. U kien daħna, u mbattet blejt nindu kullħat ċappetta jiet. U kon vera sorpriz, fil-sens, mux l-ewel darba li rajt n-nis jiġbdu l-kok u ġo l-klabs u l-ġen u l-flettijiet u għek. Imma ftiex kont għadna għatma rajt. Un bat fit-gwara konna morna mamudija minna li xaħġe u rajna xaħġa simili. Kif spiċċat il-soċieta. Dinila tibbildja ruħa ta' naħsibila tibbildja xi 15 sena ruħa di. Li tara n-nis użaw il-kok fil-festini tal-familji praċet mamudija tiġijiet, festi. Ovvjament il-kok għanda kapacità kif qed inti jekk għandek business u kollok bank account tixrobulek malaj ħafna. Ġifieri naħseb żgur li tiġib dak tip ta' problemi nimmaġa. Definitely, problemi finanzjari, problemi fil-relazzjoni ta' dak li jkun, fil-fiduċja u rispett ta' dak li jkun, responsabiltajiet tiegħu u l-obbligi tiegħu dak li jkun ma jibqax jżommhom, speċjalment jekk jkun jpejja bil-crack. Jekk jitlef ħafna flus jibda jiddejjen u mbagħad jibda wieħed sitwazzjoni ta' disprament. Kun disparat inti, kun tispiċċa f'dik is-sitwazzjoni. Mela, jekk wieħed bħalissa dej dawn il-problemi,
U jien niftakar speċna meta kelli ħafna vizzju ħajti kienet tidher montanja insormontabbli. Ma konx naf minn fejn ħanqabad nibda. Kieku inti minn fejn tibda? Kieku trid l-aħjar li tagħmel tkellem il xi ħadd, taċċetta li għandek problema għax ħafna min nies, speċjalment il-coke users, jaħsbu li ma jkollhomx problema aktar minn sustanzi differenti oħra. Da coke users jiġifieri mod across the board ma jaċċettawx li jkollhom problema sakemm ma jkunux qegħdin fl-ar post li setgħu jkunu. Tkellem il xi ħadd taċċetta u tfittex l-għajnuna. Għajnuna llum hawn ħafna u faċilment tista' taċċessa l-għajnuna. Tkellem xi ħadd li jista' Xi professjonist jew. U anke tibda mill-ħbieb jew kellha familjari tiegħek jew kollegi tiegħek li jistgħu jifhmuk u jigwidawk ftit, jagħmlu ftit telefonati u tibda proċess ta' counseling, proċess ta' terapija, proċess ta' psikjatri, whatever li jkollok bżonn. Isma', nixtieq issa nibdew naqra forsi l-biografija tiegħek għax inti għandek passat interessanti, għandek storja li fiha ħafna avventuri, miżavventuri, ħafna karattri interessanti. U nixtieq nibda rabat nasib fl-80s, inti fl-80s kont qed tikber? Jiena twilit fis-71 allura l-80s. L-80s kienu żmien fejn kont fit-teenage tiegħi, fit-teenage years tiegħi. Kien żmien partikolari ħafna. Malta fl-80s hija kien post differenti mill-Malta illum, totalment differenti, ġifieri. Kollna ħafna limitazzjonijiet, u anke ġifieri fil-mużika, fis-sinema, fil-moda ta' dak iż-żmien, kollox kien jasal tard. Jien naħseb films kienu jaslu xi żewġ tisjuf tard. Wow, okay. Jekk kien jkollok il-flus biex. Kontu tħossukom li intom imċaħdin? Meta mbagħad tibda ssifer u tibda tinnota pereżempju l-ewwel darba li mort Londra u rajt l-affarijiet li għandhom u bdejt ngħid kemm illura Malta. Kemm nixtieq li għandna dawn l-affarijiet Malta pereżempju. Mbagħad tibda tinnota. Dak iż-żmien le qabel ma tibda ssifer u tesperjenza pajjiżi differenti, kont isek tikkuntenta ruħek. Kont innota tal turisti kienu jħarsu lejna ġifieri mod differenti, ġifieri għax aħna differenti, għax għandna dawn limitations. Però kien żmien sabiħ ukoll fejn kien hawn aktar libertà. Konna, għax inti bdejt b'limitazzjoni, bil-kelma ta' limitazzjoni, minn sa' tajt il-libertà, konna limitati fl-affarijiet li kellna aċċess għalihom, fil-materjal. Fil-materjal. U l-libertà x'tib ta' libertà kienet? Il-libertà kienet li isma' jekk tista' suq il-karozza mill liċenzja, moturi bla crash helm, jekk li tagħmel dik tista' tagħmilha. Jiġifieri ma kienawx dawn l-affarijiet li hawn illum. Il-nies kienu jħossuhom aktar liberi, għalkemm limitati, aktar liberi b'dak li jagħmlu. Sa mhux neċessarjament kiena xi ħaġa tajba jew pożittiva. Imma konna nilagħbu fit-triq, konna niġru nikkampjaw, insomma nsibu waqla ħdej id-dar u nagħmlu l-camping. Kienet tfulija li kont kontent fiha inti? Jien għandi memorji sbieħa, għax ommu missieri meta żżewġu baqgħu jom jgħixu ma nanna putuha. Mal-putijiet kollha l-oħra. Dik kellha dar kbira Rabat, tipikament Maltija, bitħa fin-nofs u kull ma kien jsir kollox fil-bitħa. U bqajna ngħixu hemmhekk sakemm kelli 7 snin jiena. U l-nanna kienet mara li tqum filgħodu tibda tipprepara il-lunches għal dawk li jmorru għax-xogħol, dawk li jmorru l-iskola, t-sijiet u għat-tfal iż-żar kuġini. Jiena kizmi kelli xi 26 kuġin ta' kollha. U kemm minnhom kienu jgħodu fid-dar? Nofsna, naħseb jiena. Bil-ġenituri tagħhom kollha. Eżatt. Allura għandna dejjem is-sajjar din kull gardarun daqshekk ġifieri ħaġin, tiġiġ, ġifieri dejjem għaddejja din. Kellhom aħna ngħidulu l-maħżen tal-madum, il-fabrika tal-madum. Madum tradizzjonali Malti dak tad-disin. Li missieru ħutu u nannu kienu jaħdmu hemmhekk. Nanna kienet titla' fil-għodu tihom daqqatit, terġa' tinżel, is-sajjar, jiġi kulħadd mill-iskola u mix-xogħol jiekol. Kienet tagħmel il-Londri wkoll tas-servizz Ingliżi li kienu stazzjonati l-imtarfa, taħsel il-lożor u x-xugamani. Bħala xogħol. Bħala xogħol dan, bħala sajt ħesil tagħha. Ukoll kien jiġi trakk insomma tallgħu ġifieri munsel kbir
l-ożor u xugamani fuq rasna fuq il-bejt intal-għomla, fil-washing machine, taksir insomma. Kien hemm ħafna attività isra. Id-dar kienet inkredibbli fis-sens, kien hemm ħafna attività. U dan kien li kien jagħmel li jagħmel il-memorji tiegħek sbieħ? Ija, dik is-sens ta' li hemm kulħadd hemm ħafna nies. Tifhem? Kien ikun hemm ukoll issues jiġifieri għax familja kbira balla issues ukoll. Imma li niftakar jien perjodu sabiħ ħafna għat-tfulija tiegħi. U missierek kien rocker, kien nassab. Biker, kien nassab, kien kaċċatur. Ħutu wkoll? Ħutu u l-kuġini kbar tiegħi wkoll. Imma inti ma kellek ebda minn daw il-ħajriet. La biker, la ma kienu jippruvaw webluk tkun bħal bqija tal-putijiet? Ara, fuq il-kaċċa u l-insib li għax minn dejjem kont iksin ir-reżistija, ma kontx nifhem għax asfur jibqa' fil-gaġġa. Jew asfur sabiħ ħajkun ibbansmat fil-ventrina, ma kontx nifhem isni kont nesprimi ruħi dak iż-żmien. X'kont tgħidilhom? Li mhux qed jagħmlu sewwa. Aħjar jitir mill-li dana. Ma kienu jħudu ħsibhom, kien id-dirizzju tagħhom. U t-tweġiba tagħhom meta kont tgħidilhom aħjar tajjarhom? Int ma tifhimx dawn l-affarijiet, kind of kienu jxattjaw hekk. Ma kienx jitlu f'dialogu miegħek. Le. U ġieli mort fuq il-mansab magħhom jew xi darba għal-kaċċa, imma rari ta' darba jew tnejn li niftakar f'ħajti. U anke Peter Rossi, kellu il-xejdulu dana. Il-trabok Peter Rossi, jikont imur deħna għamilna assorbi biex ma jaqbadhomx. U jgħid li iskot oqgħod kwiet baxxi tiċċaqlax. U inti apposta tipprova tellef biex dal-Peter Rossi essenzjalment ħallek fil-libertà. Eżatt. Taġbok ħafna l-libertà anti? Ija, naħseb il-libertà hija xi ħaġa importanti fil-ħajja ta' dak li jkunu. Imma il-libertà hija xi ħaġa li jiena qalbi ħafna meta kien Anthony għamel li diagnosi ħafif għalli inti il-valur tal-ħelsien huwa importanti ħafna li kif bdejt immerieħ fuq pereżempju l-liġi tal-smoke. Speċa kienet ovvja u anka lik hija evidenti, speċa anka il-fatt li kont ħares li asfur qiegħed f'gaġġa u dik turtak. Għax tifhem li l-ħelsien huwa xi ħaġa li kull annimal jew kull ħaġa tal-ħolqien jixtieq li esperjenza. Inti taħseb li huwa dritt biex għandek gawdi. Fundamentali. Imma kultant ħafna ħelsien ukoll wasal għal-libertinaġġ. Għal-libertinaġġ. Kulturalien. Eżatt. Eventualment. Imma il-ħelsien fih ukoll mhux prezz imma tkun taf tħadmu b'disciplina u. Tkun taf tapprezzaħ. Għax ma jfissirx għax inti ħieles u liberu tista' tgħid u tagħmel li trid. Għax inkella ovvjament hemm in-normi tas-soċjetà li jkontrollawk u hekk taqbiżhom dawn il-boundaries ukoll tas-soċjetà. Dik ħadd irrokka x'imkien. Ekku. Issa mela, il-kaċċa le, l-insib le. U l-muturi bissieri kienu jitsuqu kellem it-trekta tal-mutur kienet berra batul imtarfa dak iż-żmien. Late 70s, early 80s, u kien hemm ġifieri ħafna nies li jsuqu, kien hemm ħafna followers li jmorru supporters. Ma dejjem kont nara Kien jitellaq mela. U kienu jagħmlu displays tal-muturi dak iż-żmien. Dawn kienu displays li pereżempju fuq muturi jitilgħu xi 12 persuna qabdin ma' xulxin ġifieri u jagħmlu displays kienu jkunu vera sbieħ. U missierek kien jagħmelhom daw ġifieri? Kien jipparteċipa fihom. Jidilli il-funtana tal-belt kienu kisru huma l-plattina għax kien hemm xi festa tal-jum il-ħessin naħseb xi ħaġa kienet u kienu tawhom permess biex jitilhom bil-muturi jagħmlu display fuq il-plattina tat-tritoni. U kienu faqgħu huma. U ma għamlet xi 30 sena bil-kolonna fin-nofs. Niftakar li xi ħadd jgħid insejt min li kienu l-muturi ma kontx naf imma li kienu partikolarment. Imma din il-komunità tal-muturi kienet tappartjeni prinċipalment tan-nies tar-Rabat u ta' dawk l-inħawi. L-akwati, dawk l-akwati. Dawk l-akwati. U inti kont mur tarhom? Ija. U dejjem kont nara n-nies jweġġa li kont ngħidlek fuq din tal-muturi u kien jdarsuni naqa'. Għax ma kienx jkollhom protective gear dak iż-żmien kienu jsuqu bis-saħħa ħafna u jinqatgħu fl-arja mbagħad min jweġġa' ħajweġġa' sew. Allura kienu jweġġgħu ta' sekwiet? F'kull tellieqa nimmaġina kienu jweġġgħu n-nies f'kull tellieqa.
U missierek ġilu weġġaju? Ġili hija. Imma daka jqumu jerġa' jibda jkompli. Basta jil-istitelli kien. Rasu jibsa. Rasu jibsa. Għad li naqra diskrivi il-karattru tal-papa. Missieri bniedem żor ħafna u goff u qalbu ċħikna tal-ġuġu. Ġifieri dan l-ektaraħ. Illum għandu 77 kellu l-birthday ftit tal-jimilu. Illum kwieta ħafna. Ma ktaraħ fi żmienu ma kienx bniedem li tagħmillu bżieq fuq mnieħru. Tifhem? Ma qalbu dejjem tal-ġuġu kienet. Kien taf. Kien taf. Xogħol kien jagħmel il-dija u l-fabrikat tal-madum. Xogħol ftit missier għalih, ma qattax blat. Iktar kien bil-muturi u daw l-affarijiet. Muturi, u naħseb l-aħħar xogħol li kellu kien xi watchman. Ma kienx wieħed li qatta l-blat. Kif irnexxielu jgħix ħajja mingħajr ma jaħdem ħafna? Ommi. Il-preskrizzjoni. Titħaddem il-mara. Il-bniedem minn ħsieb mhux wis aktar minn xadina bla sur. U l-gażinerina inqas xadini u iktar nenni. Għalet, kull narda ġimma flaxija fejn id-dibattu minn kollox. Drejt kurrenti, storja, politika. Laqwa li ħsieb u għastan naqreb li l-verità. Il-kazin kull narta ġimma flaxija fid-29 fuq Tokis. Ommi ħielet taħdem kien tagħti sema wkoll imma naħseb jiena l-ispejjeż ta' żmien tal-ħajja kienu differenti minn tal-lum. U għetajt kontu għajtu toqdu mal-mami tiegħu dik tiġi? Manna putuwa, sakemm kelli 7 snin, għax imbagħad kienu ħadu post ir-Rabat stess fejn San Dominku, l-ikraħ posta tad-dinja, imma għexna hemmhekk ġafier kellna memories bih ukoll, għax jiena għandi l-oħti se ikbar minni. Ġiżożija mekka minnija. U xejnu, naħseb jina kien hemm limitations finanzjarji meta konna qed nikbru ġifieri. U ir-relazzjoni mal-papa u mal-mama kif kienet? Ġifieri il-papa minn kelli kien żor, pereżempju. Xorta kont jirnexxielek tkellmu fuq dak li kun għaddej b'moħħok? Le, ma kellix dik il-konfidenza jiena, pereżempju. Kien dejjem il-gerger meta kien jarana trassuraw l-iskola minkejja li ma jafx jiktab u jaqra. Ġifieri konna nippruvaw nagħmlu l-aħjar għal-qas meta jkunu ma saqajna. Ommi kienet is-sors fejn kienet timmotivana aktar fl-iskola u tgħinna fil-homework u dawn l-affarijiet. Tajjeb. U ma tommi minna ħalora kienet mara kwieta ċajtira, nkollu d-daħħaq, personalità ħelwa, u missieru koll, ġifieri titla rabat ġifieri issaqsi għalih kulħadd jgħidlek bniedem tal-ġinn. Tifhem u min jkun fil-kumpanija tiegħu ġifieri jieħu pjaċir jkun fil-kumpanija tiegħu. Tifhem? U l-mami kienet isajiet mexxija l-household qed nifhem sew. Hekk naħseb jiena, milli nimmaġina, hi kienet qisha timmaneġġja ftit l-affarijiet. Tifhem? Imma dak iż-żmien kollha wkoll jekk għandha bżonn tbajjad ħanbajdu aħna. Ma tġibx il-bajjad dak iż-żmien. Tifhem? Imbajdu aħna, nċafalsu, insomma, imbajdu aħna konna, ġifieri spejjeż ma kien hemmx partikolari. Ma kien hemm affarijiet limitati. Imbagħad meta bdejna naħdmu, bdejna l-affarijiet li ridna jiena waqt bdejna nxtruhom aħna. Niftakru, dak iż-żmien fejn inti meta jkollok affarijiet id-dar. Tagħmilhom, ġifieri niftakar pereżempju aħna darba xtrajna razzet biex ndawru d-dar. Niftakar il-missieri u ommi, ma nafx kif għamlu għal iż-żmien. Kont żgħir ħafna, ma qalaw it-travi. Dak kull-jum wara x-xogħol, xu kellu ħanut il-belt il-pap. Kull-jum wara x-xogħol kellu li eventualment sar is-salot, kien għamlu workshop hekk, u jitfa' travi, jaddejjem jissendi. U jaħdmu ma u jaħdmu. U fl-istess ġifieri aħna konna, ma konniex ntellaw xi ħafna xogħol. Imma peress li kien razzett antik kellu ħafna seba', ma kullum kien, u jiena waħdi xogħolna kienet tina martell, jew tina l-iskarpell. U toqtaqla z-zeba. U vera, u tuħu gost, ġifieri, kważi addictive l-affari, għax inti tibda tellaq moħħtok per eżempju, u tibda tara x-xogħol tiela tuħu gost, u mbagħad niftakar konna minni l-verniċ il-ħajd dak iż-żmien. Kienet epoka fej isu l-familja. Tagħti taqqatit. Kollha tikkoordina biex naslu għallan. Kellna ta' ġifieri bennejja għax kien hemm partijiet tad-dar li kellna bżonn jibnew.
Imma kemm jista' jkun konna nagħmlu affarijiet aħna u mbagħad jiġu t-sijiet u l-kuġini u niftakar fl-istess ħin ommi kienet mit-tdejja, ma niftakar hekk ġranet fejn pereżempju ommi u n-nanna u t-sijiet qed jilagħbu l-karti hemm u mit-sieri u t-siju jaqilgħu l-affarijiet mill-kantina żibbel mejtin. Kien żmien ħelu Aha, u mistieri kien sajjiet ukoll. U meta kien jaqbad il-ħut, kien jitla bil-van, jiena waqt immur nħabtu l-bibin ta' triq tagħna. Għandna l-ħut frisk, u kulħadd ġej jixtri l-ħut. Ġifieri mistieri kien jagħti kontribut b'dak is-sens ukoll lejn-familja. Kien imprenditorjali mela wkoll. B'xi mod żgħir. Bil-mod tiegħu. Imma għax kienu l-ħobby tiegħu, kien jieħu pjaċir joħroġ bid-dajsa jaqbad il-ħut, insomma, u kienna ħafna ħut aħna. Meta kont żgħir kont ma naħmlux il-ħut. Illum napprezza aktar. Għax tant kien ikolkom. Tant kemm konna niklu ħut. U missieri dejjem jgħidli l-qasit far tas-sinjuri ma jiklu daqshekk ħut. Kien ikollu raġun. Ma jien għalija kont mimli saw bil-ħut. Tifhem? Imma kont ix-xurtjat, qas nduna kemm kont xurtjat. Eżatt, illum xi tħares lura tgħid vera. Mela, biker ma kontx, kaċċatur ma kontx, nassab ma kontx, x'ħajrid kellek? Mela, fl-80s ir-Rabat. Kien hemm il-Youth Center ta' Santakta. Il-Rabat li dan kien jorganizzat xejn ta' discos dak iż-żmien fil-weekend, tajjeb u fost il-ġimgħat mur toqgħod tilab il-billiard, table tennis, futbol u dawn l-affarijiet. U primarjament kien hemm żewġ klikek qisu f'dan il-Youth Center, kien hemm il-Rockers u t-Teddy Boys. It-Teddy Boys, fakkarniex kienu Teddy Boys. Il-Teddy Boys kienu dawk li jħobbu il-mużika rock and roll. Okay. Sil ta' Billy Haley, Rockabilly, so dawn l-affarijiet, Elvis, insomma. Di kienu għadu jilbsu, għakem konna għadna ftit lura dak iż-żmien. Dawn kienu għadhom jilbsu ħwejjeġ kif kienu jilbsu fis-60s jew fil-50s. Qed nitkellem fl-80s jiena. Bil-noklu bħal ta' Elvis u dawn l-affarijiet tajjeb. U rockers kienu aktar moderni għal dak iż-żmien. Ozzy Osbourne, Led Zeppelin, ktajjen, flokkijiet imqatta, ġinsijiet imqatta u dawn l-affarijiet, tifhem? U jimbilli... Kienu l-oppost. Kienu l-oppost kompletament. U da ta' spiss kienu jkollhom xi jgħidu ta' ġifieri bejnietom fil-Youth Center, għax kienet isa minnu l-aħjar klikka. Tifhem? Imma xejn ta' barra minnu. Għat ma kienet tkun violenti? Le, għat ma kienet tkun full blown, ġifieri xi ġlieda li joqtlu l-kulħadd. Imma kien jkun hemm ftit diskwit. Pero konna nifrekwentaw l-istess Youth Center, konna nifrekwentaw l-istess disco fil-weekend. Il-DJ kien kollu ħesilbina skont kemm ħajdoq diski ta' Elvis li jdoq ta' Ozzy, per eżempju, tifhem? U jiena kont istin tfajt mal-klikka ta' Rockers. U daw kienu kollha tfal mir-Rabat u l-madwar. Mejn li mir-Rabat, ġifieri l-madwar qed ngħidu ħadding li l-imtaħleb imtarfa dawk, mhux il-ħul oħra, mejn li r-Rabat. Pero għatma sibt il-konnessjoni u anka mal-mużika rock jien, għakem li toġobni u l-lum napprezza aktar, għatma stajt nisni nifhem għal xiex kollox jiswed, kollox imdallam, taf kif inu, dik l-ora dark mal-mużika rock tajjeb, u l-oħrajn kollox ta' 30 sena ilu, tifhem. U kont nisma l-mużika elettronika. Ma kont tagħmilha mar-rockers. Kont nagħmilha ma' rockers, għax hemmhekk kien hemm il-kuġini u anke sħabi. Tajjeb? Kont ħossok safe. Kont nikkonnettja magħhom taf int meta tkun żgħir trid tissib fejn ħadd tikkonnettja, għax inkella ma trid tkun l-outcast dejjem waħdek, tifhem jew ma tikkonnettja ma' ħadd. Kont nikkonnettja ma' dik il-klikka. Imma mhux fully, tajjeb, għax pereżempju għandi ntaqma' l-kuġini tiegħi li dak iż-żmien kienu rockers sal-lum, għadhom jisimgħu l-mużika rock sal-lum, ġifieri. Għalkemm il-mużika vera il-rock kiena xi ħaġa speċjali għalihom. Għalija kien ma kienx biżejjed qisha, u kont nibda nisma' l-mużika elettronika. Imma dik kont tagħmilha sigriet. Le, ma kontx ngħidulhom jiena, kont ninżel għandhom nixtri xi kazett tal-Kraftwerk, mela. Kien hemm ħafna jażu soft cell aktar tard, ma kienux daqshekk. Frankie Knuckles kont. Frankie Knuckles u mbagħad meta beda qisu il-house. Daka late 80s sewa kien. U bdejt nisma' din il-mużika dejjem tinteressani. L-ewwel darba li tlajt Londra kien fl-86. U kien għadha kemm faqqat il-xena underground tal-Lesset House dak ismih.
U kullu kien ħafna ħwejjeġ b'smiley faces, ħafna mużika house, acid house li qatt ma smajt. U xtrajt minn kollox jien. La jibbiħuhom Londra sinjal li huma tajbin għalija ġo mokki. U bqajt nisma' l-mużika. Imma vera kienet toġbux, ġifieri kont issib ħafna pjaċir fiha. Għax kien ħoss differenti. Muraj li dak iż-żmien kellha tkun subculture li għexta għal ħafna snin, anka u Malta. Għax dik żviluppat f'subculture fejn u anka meta ħadet isu nibteta u Malta il-90s kienet subculture vera tal-ġen. Għax in-nies bdew jesperjenzaw xi ħaġa ġdida, jisu kien moviment ġdid bħalma kien il-flower power fis-60s. Dak it-tip ta' moviment. L-istess il-house music dak li prezentat. Fejn nies kienu jħossom aktar liberi, jistgħu jesprimu lilhom infushom kif iridu, qed jisimgħu mużika ġdida. Ma kienx hemm differenza bejn nies li ġejjin minn taslima u mir-Rabat, sinjuri jew kellha mhux edukati jew kellha unemployed. Qed tifhem? Kulħadd kien jiġi f'daqqa. Tajt għalfejn hu jaqbdu ċertu affarijiet. Għax ikun hemm bżonn bidla, jien niftakarni fil-bidu tal-80s meta kont ninżel paċi fikun ngħid imma kif kulħadd jidher l-istess. Mulleli kulħadd li jibes l-istess, kulħadd li jibes l-istess flok. Fashion ma kienx hawn. Ġifieri ma kien hemmx individwalità. Kien hemm bżonn li jkun hemm xi kambjament fil-mod li qed nippreżentaw ruħ il-mużika li qed nisimgħu. Imma mbagħad li iktar kurjuż kurjuż ugwalment dara għalfejn dik il-kultura ħadet ma ħadux kulturi oħrajn. Għax naħseb jiena it-trends li jiġu minn barra Malta tiffollow jom. Għamilna żmien konna kullu xi 15 sena tard. Imma din isa wara 5-7 snin ħadet it-trend ukoll. Tajjeb, kien hemm nies li kienu jsifru barra u jaraw x'inhu ma jagħmlu kellhom il-venues Malta u kienu jirrepetu l-istess affarijiet, allura kellhom il-fakultà. Droga kienet ġdida, l-ecstasy dak iż-żmien. L-ecstasy meta daħlet? Meta daħlet Malta jiena ngħidlek fil-bidu tan-90s. Fil-bidu tan-90s. Bejn 1990 u 1990. Inti qabel kont sempliċement tisma' l-mużika elettronika imma mhux taħt is-sustanzi, sempliċement għax tieħu gost tisma' l-mużika elettronika. Qabel ma daħlet l-ecstasy, x'kien hawn smoke? Kien hawn smoke, kien hawn l-LSD u trips. Downers, il-primli li... Daw il-Black Bombers jew xinu? Eżatt, tas-salib jew hekk. Xinu? Tas-salib. Tas-salib u hekk li qatt ma fimt eżatt xinu huma tip ta' Valium jew hekk ġifieri. Iġibuk isek stonjat mod iktar akut forsi. Jekk toqgħod bil-qiegħda għaw tiblar primli ħatuħu gost. Tuħu gost. M'hemmx għalfejn tissoċjalizza. Tifhem? Tifhem? Tuħu gost għax ma jkollokx ansjetà. Dak u xogħolhom li jaqtawlek l-ansjetà. Jista' jkun tuħu gost għax tinqata' mir-realtà tiegħek għax jekk hemm xi ħaġa li qed tistressjak tista' tkun ansjetà. Tajjeb, allura dik taqtek ftit mir-realtà, taqt l-effett ma toqgħodx taħseb fuq l-ansjetà, jekk inti stressjat ma toqgħodx taħseb x'inhu jistressjak. Kurjuż wara fis-sens l-smoke naf x'inhu l-effett tagħha huwa psychoactive, tirrilassak, ma kollok qed tagħmel xejn u mbagħad ġieli tibda tiġribik il-fantasija u tidħol fl-istejjer ta' moħħok. Il-koki hija stimulant, u tik l-enerġija, ġifieri. Mbagħad il-koki hija stimulant, tik ħafna self-confidence li jikber ħafna, affarijiet li soltu ma tagħmilx fil-ħajja normali dak il-ħin tagħmelhom u għastemmen li qed tagħmelhom. Tik il-konfidenza. Ma dal il-bombers ma nafx biex ta' huma biex sempliċement imewtulek dak li tkun qed tħoss. Inti ġieli provajthom daw il-bombers ma xi tinsasik. Jiena naħseb kien wej ta' kif tinqered. Ġest tinqered. Issa meta tkun żgħar jgħidlek isma' ejja noħdu dawn ħan inqerdu. Il-worrek dak li jkun. Dak hemm fuq il-menju llejla. Sewwa. Inti bdew il-bombers jew tas-salib u hekk? Le, bl-imbit bdejt. Dak tal-50 cents li jaħraqlek il-fwiet. Bl-imbit, mbagħad bl-smoke,
Ma kont Ovvjament. tisker, ġifiri kont tisker regolarment, kont xiex. Fil-weekends, l-ewwel tibda fil-weekends, kollox tal-weekends kien fil-bidu da. Bat mill-weekends ipprova tagħmel xi ġurnata oħra fost il-ġimgħa, mbagħad tibda l-ġimgħa kollha. Xeta kellek meta bdejt ħawad? 13, jien naħseb l-ewwel darba li pejjib l-ismok kelli 13 sena. Ġifieri fl-istess żmien li bdejt nixrob l-inbit. Ma jek niftakar sew, l-ewwel darba li pejp l-smok mhux bitek xinti. Le, mhux bitni xejn. Kien il-Youth Center kien għala għax kien il-ġimgħa kbira u għallu nissa sawara li jistera ġesumiet ma nistgħux noqogħdu nilagħbu bil-biljard u dawn l-affarijiet, għala l-uħum bat niftu fl-Easter. U kont ħadġ żewġ nifsijiet ma ġobniex l-effett, u mbagħad naħseb dom xi 3 jew 4 snin oħra biex rġejt pejjibt. Imma kont nixrob. Kont nixrob l-inbit. U kont tixrob għall-avventura. Ma kont xi tifel imdejja, jew xi tifel il-mistħija naħseb kienet inti biex tinżel u l-Youth Center tabbi mara tqgħod tisfen u dal-affarijiet dak naħseb li xkun inbit ħajjin. Ħajjeliblek il-mistħija. Kienet tifrustrak il-fatt li ma kellekx il-konfidenza forsi jew li kont mistħi? Naħseb kienet tifrustrani ftit għax jien iftakarni bil-qiegħda tgħid ikolli pipi tgħid inqum nagħmel pipi jew ma nqumx nagħmel pipi. Inqum ħajrawni n-nies. Kif ħanasar sim, tifhem? Niftakarni dawk dik li tagħmel tkun. F'liema kuntest qed tajt. Il-Youth Center pereżempju, din fil-billiard room pereżempju. Jekk ħaqqu minn bul ħajrawni n-nies. U hekk tifhem? Minn fejn ġiet di li għandi bżonn imbul u niddejja u minn bul għax ħajjarani xi ħadd diħel il-loki. Jien naħseb tkun mistħija u. Ma minn fejn ġejja l-mistħija. Mistħija. Jiena ngħid ara l-ambjent li tkun trabbejt fih u l-messaġġi li tkun irċivejt mant in-nisa madwarek ħajffurmawlek il-karattru tiegħek. Issa, intrinsikament inti tista' tkun persuna mistħi minnek innifsek. Imma jekk ikun irċivejt messaġġi li m'intix tajjeb biżżejjed u dawn l-affarijiet, tajjeb, jista' jkun dawn jamplifikaw il-mistħija u l-insecurity ġa fik u tħossok li m'intix persuna tajba biżżejjed. Sar kastijaj, nista' ngħid li kont bniedem mistħi, tajjeb, il-mistħija kienet two over, meta kont żgħir, tajjeb, allura niftaħarni noqgħod nikkalkula fiex inhu ħamur nagħmel toilet pereżempju, kull il-Youth Center. Ma neskludux li jista' jkun li kelli messaġġi li negattivi meta kont żgħir. Tifhem li jibqgħu tibqa' temminhom, tibda temminhom u mbagħad tibda tgħixhom. Tifhem? Nifhem. Però bil-ispjegajt li speċjalment prova nirrekonċilja ħafna affarijiet li għatli dwarek. Kellek kien hemm ħafna attività fid-dar, jiġifieri inti kont imdorri madwar in-nies u madwar dak l-influss ta' komunikazzjoni. Naħseb drobek li tgħix familja kbira fid-dar tagħna b'ħafna nies kienet ikollok inqas attenzjoni mbagħad. Okay. Għax l-attenzjoni ta' kulħadd trid tinfirex fuq ħafna nies. Tajjeb. U għak inti tħud il-kwit, il-missi toqgħod f'kantuniera li ma tantx tagħti ħessil lil ħadd, għal-inqas laħdu attenzjoni. Jiena naħseb dik affettwa wkoll, jew affettwatni wkoll. Tifhem? U hemm xi mumenti fejn tiftakrek xtaqt l-attenzjoni? Ma konx taf kif tipperswadi. Naħseb fil-fessi tal-miliet niftakar li kemm għax ktara l-films kif jagħmlu fuq il-films qatt ma kien jkollna miliet eżatt bħal tal-films naħseb ħadd ma jkollu dak it-tip ta' miliet. Ma kont nimmaġina hekk suppost jkollna ma kienx jkollna hekk. Tifhem? Allura tgħid kif ħadd tiġbed l-attenzjoni. Jew tibda tagħmel xi praspura mbagħad biex tagħmel ħoss jindunaw li int. U battaqla xi ċanfira, ma ħadd ma kien jinduna x'għandek bżonn jew x'inti tajt propja. So, jisu ħaġa ġib l-oħra da dawn l-affarijiet bejn mistħija, bejn noqqas attenzjoni, bejn ħafna nies tajjeb, bejn influenza mill-ambjent li tkun tlajt fih, l-influenza ta' nies oħra. U għalhekk ukoll li ma kontx tgħidilhom il-kuġini li kont qed tisma' l-Kraftwerk? Għax konċert li ma musa jifmu il-mużika elettronika, konċert, għax kont naf li fissati fuq il-rock. U kienet ċaġa tiegħi, u kienet ċaġa tiegħi wkoll. ċaġa tiegħi li napprezza nħu gost nisma'
Kull ma kelli album wieħed, ta' ġifieri kont ħraqtu dan nisma' dejjem indoq fih. Mela, fil-bidu. So kienet xi ħaġa tiegħi li kont ngawdi jiena, nuħu pjaċir nisma' jiena. Apex Media huma esperti fil-kamp tal-SEO għal snin sħaħ huma għenu l-klienti tagħhom sabiex jitilgħu fil-quċċata ta' tfittxija tal-Google jekk inti qed tfittex outreach links, PBN builds, konsulenzi u kwalunkwe xorta ta' servizzi relatati ma' SEO mela kellem l-Apex Media. Kont qed tgħidli li Craftworks biex ta' kont Xaġa- tiżomma għalik. Għalija. Għax tant kemm kien hemm affarijiet għaddejjin li għax ħaġa tiegħi kienet dak nażel dak li rrid nisma'. U f'dal punt kont għadek qed tgħix f'din id-dar. Le, dal-punt kelli naħseb Kont qed tgħix San Dominku l-ikraħ dar tad-dinja. Dar tar-rabat. Tar-rabat. Id-dinja għaliex kollha. Biex għasekkera, da biex għaxkera, ma xorta mux li sbaħ wahda. Ma fejn diskrivejti li jekk allura. Għat ma laqtitni dik id-dari, fej li trabbejt fija. U da Craftwork fejn kontu għat tismaw? Fil-kantina, għaxin il-kamra tija kienet fil-basement. Emmek. Ok. U għamek kont, insomma, kont qed tiskopri l-Craftwork u daw l-affarijiet kollha. Issa, qed ngħidu ta' 13 provajt li smoke l-ewwel darba, mhux bokx, bdejt tixrob l-imbit anka biex tkun tista' tabbi mara u tisfen u tagħmel l-affarijiet li s-soltu forsi ma tagħmilx biex kollok aktar konfidenza. Tista' sin kont qed taħdem inti kont bdejt taħdem ma tal-madum. Kont naħdem ma tal-madum fis-summer jobs, tifhem? Pero meta kont ħanħu ftit żgħira lura meta konna iżgħar u ngħixu għand in-nanna li kienet toqgħod ftit il-bogħod mill-Pjazza ta' San Pawl ir-Rabat u hemmhekk kien jitilgħu t-turisti. Tajjeb. U jien dejjem kind of indur magħhom daw turisti biex intihom tur tar-Rabat biex jituni 25 cents. Tajjeb, u nivvintalhom minn bena l-Berġa. Il-Berġa hija poliklinik, ġifieri ngħidhom la Vallet, bnija din isom. Kienu jindunaw għax l-Ingliż imkisser. Konsistenza fl-istorja qatt ma kien hemm u kienu jgustawni. U da tur dejjem kien jispiċċa n-nanna biex tagħmilhom bella tiegħu. Tajjeb, u nanna kien tajli ġibhom tal-qgħu jituk 25 cents, ittifhem? U bad kien jkollna l-flus għal-ħelu. Dan niftakarni nagħmilha ġifieri. Kellek il-kummerċ għaddej. Il-pjazza tar-Rabat kienet kompletament differenti, kien hemm tal-ħaxix biż-żiemel jew bil-ħmar, ħafna kannestri tal-injam, ħafna weraq ħaxix fil-ġemp, kien ikun hemm tal-ħobs, tat-tejjiet miftuħin, insomma, mhux da traffiku li għandna llum. Ġifieri kienet xi ħaġa naħseb sabiħa għat-turisti li jesperjenzaw. Fil-fatt għadu sabiħ ir-Rabat, hemm partit li huwa. Le, Rabat naħseb jiena huwa wieħed mill-isbaħ postijiet li għadu autentiku. Ġifieri Rabat sabiħ. Dok l-iskejjel tan fuq vera sbieħ. Hemm dik it-triq tal-bottegin. Ija, vera sbieħ. Vera sbieħ. Inta madwara vera sbieħ. Dik il-neighborhood tiegħi ta. Brittistra ferja sabiħ ħafna. Ta' Ġiesu. Kemm kienet tiġi frekwentament il-biċċerol tat-turisti allura? Kont nipprova jiena ndaw għall-lira kuljum. Ma konx tisteġ vi tippiċċja kont. Le, kont nippiċċja meta kont żgħir, bat jisu palma laqsna xi jkun ġaraw fil-ħajja. Tibda tidħol f'oxortok, tibda isek tibda tinduna li għadek ma sib postok f'dil ħajja, f'dil dinja u tipprova tara fejn dieħel bħala feles, tifhem? Flima punt droga jew l-alkohol u droga saru problema, ma baqgħux affarijiet li tagħmel għal-baż u qegħdin taħt kontroll. Ħafna tard fil-ħajja tiegħi. Jiena bdejtlek minn meta kelli 13, u mbagħad xi kliet 4 snin wara rġajt provajt. Mbagħad ta' 29 sena indunajt li għandi problema. Ta' 29, ġviri d-baħt illi ma ċandek kontroll. U x'kienu s-sinjali? Sinjali kien li tibda tinduna kollox ikrolla madwarek. S-saħħa mentali tiegħek, s-saħħa fiżika, relazzjonijiet li kienu importanti, nies li warbuk, l-fiduċja, l-problemi, x-xogħol, aktar ma tmurx mill-li tmur, id-dejn. L-affarijiet kollha l-oħra li wieħed jista' jimmaġina li huma riżultat, huma konsekwenza ta' snin ta' busta droga. U domino effektu l-affarijiet. Eżatt. Ikunu ilhom ġejjin ta' Ġon
ħafna minn nies jindunaw li hemm il-problemi ma jkunu fid-denial. U ħabba l-addiction li anke taħdem fuq mod psikoloġiku. Inti persuna li tkun tabbuża ma tkunx faċli biex twaqqaf il-kilba li jkollha biex terġa' tuża. Għalkemm taf li ħaterġa' tuża terġa' tiggrava s-sitwazzjoni. Tajjeb, ma tkunx kapaċi, ma tkunx tista' twaqqafha. Mhux għax jiġu jaqgħu jqumu jgħidu faket issa sa naraw x'jiġri. Dik nisma'ha ħafna moħħa n-nies li naħdem magħhom meta nirrakkontaw l-istejjer fil-gruppi u dawn l-affarijiet jgħidu kont niġu naqgħu imma fil-verità ma kienx jkollhom kontroll fuq l-imġiba tagħhom ukoll. Jiena ħabib tiegħi kellna xi ħaġa li konna ngħidu xulxin, konna ngħidu la-teorija tal-fuck it. Li tiġi f'dilema. Taf lejl imnaħadek tiġbed, għandu lej xulxin, fuck it. Blajnin titkellem fit-triq. U tagħmel mhux tagħmel l-għażla li mhijiex taf li għandha jkollha konsegwenzi ta' flus, konsegwenzi ta' xogħol, konsegwenzi ta' ħin, konsegwenzi ta' saħħa, daw il-konsegwenzi kollha. Imma minkejja dak kollu is-sens ta' avventura, ngħid għalija naħseb dik li kienet l-iktar ħaġa li kienet fottini, is-sens ta' avventura. Issa ħanibdew nagħmlu xi ħaġa u ma nafux irtieħ fejn se joħodna, fejn ħanispiċċaw, ma' min se niltaqgħu. Niftakar il-jieli f'ħajti, ġifieri jibdew naħa minnhom ta' Malta, jispiċċaw naħa oħra ta' Malta, sa frattant il-karozza mimlija nies qatt ma ltqajt magħhom f'ħajti u qed ngħidilhom kemm inħobbhom u kemm huma l-aqwa persuna li qatt iltqajt magħhom fid-dinja. U dik l-esplorazzjoni fiha nfisha kienet tkun xi ħaġa fantastika fiha nfisha. Kien speċjali. Nodu attenti biex ma nglorifikawx l-użu ta' droga, għax naħseb inkunu tinwasslu messaġġ ħażin ħafna. Però l-esperjenza tkun dik fil-bidu inizjalment. Eżatt. Louis C.K. jgħid, id-drogi tantu ma sbieħ li jaħxulek ħajtek. Eżatt. U l-ewwel darba li smajtu jgħidha hija eżattek. Eżattek, u għax inti fil-bidu tibda u tkun isa xarata u qed tesplora daw il-partijiet ta' moħħok li qatt ma esplorajt. Bad daqqa waħda tibda tinduna li moħħok ma jdux il-fakultà to cope with that overload. U jibda jsir mudlam ħafna. Għax il-moħħ ukoll b'mod naturali jipproduċi ċertu chemicals biex inti tħossok kuntent, tħossok happy. Meta inti tibda tuża ċertu sustanzi, il-moħħ jibda jinduna li qed jiġi overload dawn il-chemicals. Musa qgħod insemmiħu għal ma qgħodx nidħlu b'mod tekniku ħafna, speċjalment id-dopamina pereżempju biex nsemmi waħda. Għadak jieqaf jipproduċija. U dejjem jistenna li inti tintroduċi dis-sustanza biex jkun hemm din issa id-dopamina introdotta b'mod artifiċjali. Tajjeb. Allura l-abilità li hu il-moħħ li funzjona b'mod naturali tmut. Tajjeb, għalhekk imbagħad meta tieqaf tuża s-sustanzi, il-moħħ jkraxxa jkun hemm depression u dawn l-affarijiet u l-withdrawal face. Qabel ma kellek 29 u deċidejt jew fimt li għandek isma' din il-problema. Kellek imma żmien fejn kellek depression per eżempju, jew qed tinduna li l-kilba hija akbar mid-sens raġunat tiegħi. Jiena sens ta' falliment kelli naħseb minn meta kelli 26 sena hekk. Għax jiena għamilt żewġ programmi, għamilt day program li ma kienx programm residenzjali. Tmur għas-sessions u għal-gruppi matul il-ġurnata kien mimmexxi mis-set kien nismu Stima. U kien program tajjeb ħafna, ma qabel ma tidħol għalih dan il-program dak iż-żmien naħseb xi 96 jew 95 kienu ħarġu din il-pillola natroxone tajjeb fejn inti toħodha bil-kontroll tat-tabib ovvjament u jekk tuża l-ismek l-eroina ma tibblokjalek l-effett tagħha ġifieri tkun tuża għal xejn. Sakemm ma taqbis it-threshold tagħha u mbagħad toqtlok hi. Tifhem? U dak iż-żmien. Toqtlok in-naltroxone? Għax inti tuħu d-doża li kont tuħu qabel. Ma tħoss xejn? Ma tħoss xejn u terġa' tuħu oħra, ma tħoss xejn, terġa' tuħu oħra u mbagħad jaf taqbis it-threshold tagħha u l-effett tuħdu kollu.
Daqqa. Okay. Ġigiera daqxejn perikoluża. L-lum tintuża l-alkohol ukoll. Għada ċirkolazzjoni. L-abbuż huwa ħażin, mhux il-pinnola. Okay. L-abbuż fuq il-pinnola hija ħażin. Imma dak iż-żmien konna għadna guinea pigs aħna, għax kienet għadha kemm ġiet introdotta anke Malta. Ma kienux jafu eżattament kif ħataffettwa jew kellha kif in-nies ħajġibu ruhom, suppost tagħmel tant ġranet clean qabel ma tmur dan l-impenn u jtuq farka minna. Jistennew ftit sigħat jaraw il-withdrawals, jekk ma jħorġux f'daqqa. Fil-każ jtuq waħda sħiħa xi li tagħmillek tnaħtfek toħroġ lok il-withdrawals li normalment id-dom 15, toħroġhom lok 50 sigħat. Idealment ma toħodix meta tkun għadek qed-tuża, għax inkella toħroġ ħafna withdrawals f'daqqa. Tajjeb, minn għalija kienu jgħidulna titgħamel xi 9 ijiem clean. Ma 9 sigħat Mill-ismek. Mill-ismek. U 9 sigħat ma kontx nagħmilhom. Let alone 9 ijiem tajjeb. U jmort għalija, għal din, mort dal-impen, għalli kamilek li netlu mux 9 ijiem netlu ma jien niftit. Kont għadnu zajt qabel ma tħalt jiena. U l-ġasu rajtu, bita tani l-ewwel kwarta. Għax bdejt nħoss ħruq f'ġismi, jisu jaqbad ġismi beda, u bdejt niprofa ngħaddi minn ġalħajt, jifaqqaw li katapes f'sormi biex jikkontrollawni, biex jikkalmawni. U tagħmel 6 sigħat 7 sigħat ġifieri tal-biża', tal-biża'. Kienet esperjenza kera li baqgħet miegħi. U bagħad timmuvja għal dan il-programm minn barra. Kemm da meta dejjem mal-esperjenza? Xi 9 sigħat, jew bejn 6 u 9 sigħat, ġurnata teħlisa. Ma tul daw is-6 sigħat. Rajta seklu jien. Ġismi ħassejtu it-tjaqbad juhu n-nar 3-4 darbiet. Kienet intensiva ħafna. U meta bdew ituk daw l-injections? Biex tħossok aħjar? Għal-momenti ma ġifieri it was so powerful. Għaxina ma bqajx clean kemm suppost qabel ma ħatta li kienet impossibbli li bl-injections jikkontrollaw dak kollu. U għalfejn bdejt tidħol ġol ħajt? Għax inti ma tibqax tirraġuna b'mod razzjonali. Tħoss il-kest ħajjon kella tħoss il-nar, it-jaqbal ġismek u t-prova tgħaddi minn ġal ħajt biex taħrab minn fejn tkun qiegħed. Għaddi ma tkunx qed tirraġuna b'mod normali, f'sensik. Tiftakar x'kien għaddej b'moħħok fis-sens, ta' tgħaddi minn ġol ħajt u mbagħad tmur fit-test shower jew tgħaddi minn ġol ħajt u għandek bżonn tiġri. Jien niftakar il-ners li kien qed ħsibi dakinhar. U għalla li Madonna kif ġennitni Madonna, kif ġennitni xdiħer mġax shower, tagħmel imsarnik mal-art, insomma, tħoss il-nar, ġifiri jara. Il-withdrawals li joħorġu fi 15, di rajtu Trainspotting, il-xena tal-withdrawals. Dik tgħaddi minna jisa 15 il-jum. Li daħroġhom nok f'4, 6 jew 8 sigħat. Know your food. Book your food intolerance and allergy test now. Browns. Meta tara film bħal Trainspotting, kif di l-esperjenza lik? L-lum, dak kien l-aktar film favoriti meta ħareġ fil-bitu ta' 90s naħseb dak ħareġ 92 jew l-aktar tard forsi. Nimmaġina aktar tard, nimmaġina. 95 mela. Ma nħoss xejn fis-sens niftakar fl-esperjenza tiegħi fil-kruwa tagħhom mhux fi żboħija inverted commas tal-effett ta' droga. Meta tħares lura lejn dik l-epoka l-iktar ħaġa li tibqa' miegħek hija l-uġieħ il-fallimenti. Ma ta' 26 kellek dil-esperjenza. Sewa, Trainspotting ħareġ 1996. 96. Ma kellek dil-esperienza ta' 26 dar l-impenn. Tħalt stima. Stima kemm tul il-programm? Għamil xi sena hemmhekk. Residenzjali? No, programm minn barra ġifier mhux residenzjali. Inti tgħix id-dar ikollok full-time job u tmur għall-gruppi u għas-sessions hemmhekk. U tittuħu il-pillola kuljum. Naltroxon. Tittuħodha kuljum. U kienu jitwilkom huma meta tmur hemmhekk. Kienet spiża di. Tixtriha u toħodha dar. U toqgħod tara kommok,
Għax kienu jgħidulhom il-ġenituri qis li jiblawa, konna nagħmluha taħt il-sinna, sena 5 minuti sakemm id-dub, tiċċekkjalek ħalqek u mbagħad tmur għax-xogħol. Ġifieri konna nagħmluha. U kontu tixtruha intom? Ija, dik kienet xi 31 lira Maltin, kienet għolja, Fix-xahar. fix-xahar. Wow, ok. Lira kuljum, essenzjalment. Lira kuljum. Lira żmien kienu flus. Kienu flus, ja. U ma kif qed tiddilja biha dil-biċċa tax-xogħol? Kellek xi kuġini oħrajnek li kellhom l-istess problemi Le, jiena li skarrajt bl-ikraħ fuq din il-ħaġa. fuq din il-ħaġa. U niftakar aktar li missierek kien inkazzat ħafna fuq għali. Ija, mela. Meta waħda mill-biżat tiegħi biex ngħid il-missieri li għandi bżonn nagħmel programma għax għandi problema ta' droga. Tifhem? L-ewwel darba di ta' stima. L-ewwel darba. Imma kien hemm support totali, ġifieri kienu jiġu għall-gruppi tal-familja li kienu jagħmlu, insomma. Imma għajdilna naqra dik ix-xena x'kienet. Biex meta mortajt il-missierek. Kienu ilhom jafu kienu fid-denial phase, mbagħad kien ġi hu missieri tziju li kien iżgħar minn missieri ftit ikbar minni. Għalli għajd li għandek problema, għatlu għandi problema, għatlu il-problema fi 3 sekondi. Għatlu kollox f'daqqa jekk biex għalli jorrit għalli mux problema. U kind of bdejna naraw kif ħanamel biex nuħdu xsib ġiri ħan indirizzaw dil problema. Kien hemm għaġen u chaos dak iż-żmien, ma l-aktar li niftakar jiena minn dak il-grupp ki konna familja, grupp tal-familja, jiġu allura familjari kollha ta' resident, tal-klijenti, plus il-klijenti ċasala kbira u kien hemm xi jmexxi dal-grupp. U dal-grupp dejjem kien jiġi out of hand minn. Jaħrablu kien l-terapista dal-grupp. U dejjem kulħadd jiġġieled, insomma l-ġenituri u l-parents u l-klijenti dejjem jitilqu miġġieldi minn dan il-grupp kien vera jdejjani dal-grupp. U missieri kienu d-dejqu, din mara partikolari kienet parent, u din dejjem kienet tgħid l-istess ħaġa u tuħu nofs il-grupp kienet. U missieri billu żor m'għandux paċenzja u hekk. Kien jgħid li s-sekef d-dejjaq li randi insomma, ngħid l-istaqgħod mhux hawn qegħdin, u dejjem kienet tgħid għax it-tifel tiegħi joħroġ. Is-sitt filgħaxija u jiġi l-ħadd filgħodu. Filgħodu xi 11 insomma dal-affarijiet. U dejjem kienet teħel fuqha. Għal-arba għabżitlu missieri għammin fuq is-siġġu għall-ismani, għalla xitejt, għalla t-tifel tiegħi joħroġ il-ġimgħa fil-għaxija u jiġi 3 snin wara, għalla tajjebek, għalla speċi għala ħalek istaġġejjadna, t-tifel dik niftakara ċara. Ovvijament is-simpatizza li hemm għall-ġenituri ta' dak iż-żmien, partikolarment, għax dak id-droga kienet fenomenu ġdid. Nimmaġna li lajnuna għal-ġenituri kienet ħafna inqas milli għall-lum. Stigma ħafna kbar. Stigma ħafna kbar għax intom kontu zombies u kontu l-iktar nies fost l-iktar nies marginalizzati fis-soċjetà. Fl-istess ħin, il-ġenituri, l-aqwa terapisti ma kellhomx lodot aħseb wara l-ġenituri. Eżatt. Il-ġenituri kienu jiġġennu, probabbli il-mara kienet qed tiġġennen fil-verità. L-lum nifhimha ngħidha kellha bżonn il-ħasra din li tirrepeti ħafna biex taċċettax ħafna mill-ġenituri ta' iż-żmien ma kienux jaċċettaw lanqas li tfal tagħhom qed jieħdu droga. Għaliex wara di trobbija wara dan kollu li għamilna. Dak kien niftakar raġunijiet ta' spiss li kienu jgħidu, għaliex qegħdin f'dis-sitwazzjoni. Tifhem? Ħafna mill-ġenituri ma kienux jaċċettaw lanqas li qed jiġu hemmhekk għall-għajnuna. Kien hemm min jgħid isma' jiena m'għandix għalfejn niġi hawn xi għajnuna m'għandi bżonn, it-tifel għandu bżonn il-għajnuna pereżempju, jew it-tifla għandha bżonn l-għajnuna. Jkun hemm kompless. X'taħseb minn dak il-kumment? Ma nistax għamel sweeping statement, naħseb jien imma l-familja trid tkun involuta fil-kupru ta' dak li jkun, għax jkun hemm ħafna faċċadi differenti. Jien naħseb ukoll li hemm dan l-element, dan is-sens li meta inti tara li tfal tiegħek li rabbejt inti qegħdin f'dik is-sitwazzjoni, naħseb il-bniedem huma magħmul b'tali mod. Illi jaf iħoss li għandu biċċa minn din il-ħtija b'xi mod, jew mhux fis-sens li b'mod malin, imma xi ħaġa ma fehmx forsi u is-somma spiċċat ikkonkludit dan ir-riżultat. U naħseb dik il-bniedem ma jkunx irid jaċċetta
Sens forsi jaċċetta fis-segretezza ta' qalbu, forsi qas erra lilu nnifsu ma ximkien f'moħħu jaf. Allura aktar iswa tirrabjah din il-ħaġa. Il-ħtija ma jkun irida ħadd. La dak li iċjuża għaddejjem il-problemi tal-abbuż. U laqas dak li rabbewh. Ħtija xi ħaġa tqila ħafna biex ġerraħa u toħodha. Tifhem? Allura għalfej, għaxat li ta' 26 mort tagħmel il-programm, mhux diġà dak il-punt biex taf li għandek problema biex tagħmel il-programm qed tuħu dan naltroxon kuljum. Ommok qed tarak tibla l-perbla. Kont taf li kellek problema. Għalfej 29 x'ġara. Hemmhekk irressenjajt ruħi. Għax hemmhekk kont naħseb. Għax ta' 26 tant kont darri mal-ħajt li trid tiċċedi. U tgħid aħjar nitlob għall-għajnu nista' naraw x'jiġri, ma tkunx konvint miegħek innifsek. Assolutament ma tkunx konvint li trid tbiddel il-ħajja tiegħek. Jew kellha li ħajtek tista' tinbidel. Għax hawn nies jaħsbu li din hija l-ħajja tagħhom. Tajjeb. Ta' 29 inċedejt. Qed ma jistax ikun. Kelli nies mdawrin miegħi li kienu ilhom jissapportjawni u fehmu il-punt li issa reġa' għandi bżonn l-għajnuna u ma dħalt il-programm ta' San Blas. Nixtieq però qabel ma naslu għall-programm. X'ġara? Teħu bej 26 u 29. Jekk għamilt stima, għamilt dan għaddejt mill-infern tan-naltroxon. Sinjal li rrit tagħmel il-parti tiegħek, kont mur daw il-gruppi, missierek jidajet, tisimgħu il-terapista dejjem jaħrablu l-grupp, xorta dak qed tipprova, x'ġara? Kif erġajt? Ma kienx biżejjed naħseb dik il-tumakka laħat jew il-konsegwenzi li blajt kienu għadhom mhux biżejjed għax bħalma għedlek xi kultant il-persuna mhux għax titi għax ma jkollix kontroll fuq l-impulses tagħha, il-moħħ jkun issa ġie wired b'mod differenti u l-kilba biex terġa' tuħu tant kemm tkun qawwija li persuna jitlef il-kontroll. Jaħseb li d-darba jista' jikkontrolla. Jaħseb li d-darba ħatkun aħjar mill-aħħar darba. Ma fil-verità qatt ma tkun. U kontroll qatt m'għandek. U n-nies li jew jdumu biex jiddeċidu biex jieħdu programm, jew kellha jkunu f'programm u jkollhom il-relapse tagħhom hekk jaħsbu li d-darba ħatkun differenti. D-darba jien għandi l-kontroll. Fil-verità qatt m'għandek kontroll. Waqt li kont għaddej b'dan il-proċess ta' stima, terapija u hekk. Kont konvint li rrid tieqaf, kien hemm partijiet fil-ġurnata fejn kont perswas li daqshekk drogi f'ħajtek. Le, kont għadni ma ġbajtx. Għajkun fatturi li jaħdmu fl-imkien kontra xurxin fl-istess ħin, bej m'għandekx kontroll għax il-kilbija ħaflek il-bar minnek, bej tkun għadek ma ġbajtx tinqeret. Bejn il-konsegwenzi tkun għadek laqas bis rajtom kollha minkejja tħossok li jaddarek mal-ħajt u rasek l-isfel. Konsegwenzi tkun għadek laqas rajtom kollha. Il-gravità tagħhom, tifhem? Għal jkun hemm ħafna affarijiet li wieħed esperjenza li ma jkunx kapaċi jaqqad stampa sħiħa realistika tal-ħajja tiegħu x'in tagħmel stok tal-ħajja tiegħek ma tagħmilix. U flus? Kif kont tagħmel flus? Jien dejjem ħdimt, kont niddejjen biex ninqedaw dawn l-affarijiet, u mbagħad nħallsu paga wara dawn l-affarijiet. Ġaqgħet ma kelli l-vizzju li mmur nisraq neħħasilja nies f'dawn il-mod. Insomma, tiħħasilja mela ma tiħħasiljax xi ħadd li jinqedet miegħek xi pakkett li jagħmluha imma mhux li affarijiet gravi. Qatt ma mort dħalt fid-djar tan-nies. Le, ma minix kapaċi nagħmilhom dawn l-affarijiet. M'intix kattiv, jew m'intix avventurus jew. Le, ma jkollokx dik l-abilità li tagħmel dawn l-affarijiet. Minkejja drogi għax ġeneralment in-nies jgħidulek bid-drogi tagħmel kollox. Jila parti importanti l-karattru ta' dak li jkun, għaw min jkun ġifieri ma jdejqu xejn u ma jdejjaq minn xejn, u għaw min jikkalkula aktar minn ħadd ieħor. Tifhem? U jkun nippreferi naħdem u forsi niddejjen l-aktar li nista' nagħmel, ħalli ma nħallsux id-dejn, ma laqwa d-dejjin dejt. Ġifieri dak it-tip ta' ħisil. Ma meta ma tħallsux id-dejn ikun hemm il-konsegwenzi? Xejn gravi. Xejn gravi. Sewa. Xejn gravi. Mela, relapse, ovvjament, bil-fors biex wasal 29. Smack biss qed ngħidu f'dal-punt. U ecstasy.
Għaxin kont. Smack u ecstasy. Zewċ jisu zewċ xeni differenti, ja? U- Xena tal-parties, Ħajli la, xena tal-parties u xena tal-smek. Ġil-provi kont mur party, Eżatt. tibla tnejt li whatever, tuħu baz, un-bat biex Biex tinżel, tinżel. murten eret, murten Eżatt, U eżatt. tfaqqat kontent. Aktar impejib. Naħraqa. Għax kienet bezzak il-lamra. Kienet d-dejjaqni naqa. Kienet d-dejjaqni naqa. Kienet id-dejja maġ bezzak, jew xtajt. Għax rajt nisi jmutu, fil-sens tlift xieħbib li kienu jittaqbu u kienu kont nid-darres naqa minna. Kontem? Le, ma rajtom jimutu u d-dima jenija, fil-sens imma xbib li kienu jkunu miej u tilfu ħajjitom. Tal-waħx. Ija, esperienza vera, Tal-waħx hekk li kont li niftakar affarijiet minn daw ix-xeni hekk li għaddu li minn moħħi, hekk tiddehumanizzak, id-droga li għandek tneżżak ħafna mid-dinjità. Tara n-nies jagħmlu affarijiet li huma ineħħu bil-valur tal-bniedem ħafna. d-dinjità tal-bnidem tijak stess kissira. Dik għadha d-darrasni jena fuq l-affarijiet li rajt. Naseb dik. U ovvjament li inti bat il-parti l-kera li tara n-nis li jkunu purament impulsivi. Purament, ġifiri irrispettivament ta' kemm għandhom valuri meta jkunu sobri, kemm nis tal-ġen, imma mbagħad id-droga ġalek tagħmel affarijiet li. Ma tibqax int dak li tkun. Hemm element fejn tuħu pjaċir taħt l-effett. Imma wara kull effett il-coming down qatt ma jkun pjaċevoli. Taħt, tajjeb. Għax kulħadd jisem il-hangovers minn jixrob u ma jqumx għax-xogħol dal-affarijiet min juża sustanzi l-effett ta' wara huwa ikra. Tajjeb. Allura n-nies kemm taħt l-effett meta jkunu qed jieħdu pjaċir jagħmlu affarijiet li normalment ma jagħmluhomx u meta jagħmluhom jinnaqsu d-dinjità li jhom infushom. Tajjeb. Jew meta jinżlu biex ma jibqgħux f'dak l-istat, jispiċċaw jagħmlu ċertu affarijiet oħra biex jerġgħu jmorru jakkwistaw, jużaw biex ma jibqgħux f'dak jħossuhom f'dak l-istat. Imma along the way jistgħu jagħmlu affarijiet li jgħidu sma' kif għamil dawn l-affarijiet. Mela, 29? X'ġara ta' 29 li perswad. X'fim ta' 29 eżatt, ġifieri li ħatibqa' dejjem hekk jew li għandek bżonn iddawwar rotta x'fimt? Jien fimt li wara stima għamilt sena clean, u mbagħad sakemm kelli relapse bqajt għaddej u bqajt li u bdejt ninduna. Sorry. Dit iktar ilma għandek. Sanuħu. Bdejt ninduna li l-affarijiet qegħdin jiggravaw u qed nitlef il-kontroll tal-ħajja tiegħi. Xi nkun bniedem ottimist ħafna, kreattiv ħafna, avventurus, nkun qed nagħmel ħafna affarijiet, nesplora d-dinja u kont qed nagħmel xejn minn dawn. Kont indur fl-istess ċirku, kont indejjaq lili nnifsi fil-veru sens tal-kelma. Titlef ħafna opportunitajiet, bdejt ninnota li nista' nagħmel aktar minn nagħmel xejn, anzi qed immur lura, nistaġna qed neħel weħel f'ċirku żgħir ta' rutina ta' dwejjaq. Allura kelli nikkorreġi lili nnifsi billi nkellem nerġa' n-niesi, l-familja tiegħi isma' kelli relapse, erġajt qed ili nuħu sena, naqs kontu tafu, u hemm bżonn li nidħol programm issa, programm ta' sena ġewwa. Tajjeb. U bdejna l-proċess insomma. Ovvjament tara kif ħadwa. Kif taħseb li joħduha? L-om tikbir missir gergeru fis-sens. Qatt ma tkun xejna sabiħa, qatt ma tkun xi ħaġa li jixtiequ jerġgħu jisimgħu. Tifhem? Però eventwalment il-proċess kien qasir u mbagħad biex tħalt jien għamilt il-programm tiegħi tieni wieħed komunità ta' San Blas. Tħalt fit-2000 u biex ta' 2000. Ġifieri dis-sena fis-sajf li ġej ħana 25 sena clean.
Ġismajta San Blas ta' Walter Micallef jew. Le, Xi darba tibki bikki hekk twila. x'inhija din? Kanzunetta jew poeżija? Le, song. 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 Anka qed naħseb dwar ukoll ħanaqgħu. Ija? Jabbaż l-istra, Madonna. Għasaf minnu Walter. Le, Walter Micallef huwa bniedem illi huwa kantawtur Malti, jikteb siltiet sempliċi ħafna, ġifieri timmaġinax De Andre, però għandu 4 siltiet istrafera u li għandu jkanta mill-qalb ħafna. Sewa. Għagullu U kull għandu. Nfittixa. San Blas jisima? Minn għalija fuq esperienza San Blas, minn għalija jisima San Blas. Sa fil-break, jew insomma wara nfittxuha. U mbagħad għandu le. Sirt naf mill-gazzetti li kien għadu żgħir, bħal dawk ta' qablu illi telqu malajr. Dat ngħidu fil-bidu tad-disajnijiet, li tgħid li kont tafu ma kienx mill-ar. Żgur kien jistħoqlu tmiem aħjar. Mela, x'inhi? San Blas, San Blas 2003, ma di le fil-bidu tad-disajnijiet. Ma kien rebaħ l-anja tal-poplu bija di. Ok. Le, u kellu tihom widen, dak kien wieħed mill-ewwel nies. Kien jisma' ħafna Cat Stevens. Nies bħal. Kien wieħed mill-ewwel nies Malti Maltin li kont nisma' protest songs tiegħu. U kien influenza kbira f'ħajti, ġifieri waħda mill-ewwel songs, jien konna nagħmel mużika qabel. Waħda mill-ewwel songs li kont qatt għamilt kienet remix ta' di li kont fimt insomma kif jaħdem il-Cakewalk u hekk daħħalta fil-Cakewalk u qatt nirremix jaħħa. Għax da Walter kien ħabib tal-familja u beta kien ikollna l-parties. Id-dar tagħna kien ikollna parties li huma pjuttost famużi. Kienu famuż ma' ċertu xriki ta' nies. Meta mbagħad in-nies ishom kienu jgħajjew, kien joħroġ il-kitarra u ċertu wieħed Noel Gallia Basin li huwa skultur Għasna fessat jekk skultur jiġi. Jagħmel ikonografija bil-ħadit u bil-bras u bil-bronzu. Daw kienu joħorġu l-gitarra u kienu kanta minn dan ir-repertwarju tiegħu. U kellu ħafna tiegħu widen. Kienu songs, bsra tħossom fl-għadam. Baqgħu miegħek jisom. Qed ngħidlek bro, qed nismagħhom bħalissa f'moħħi ġifieri niftakar ngħid ngħid dal-bniedem għandu power biex jagħmel ħafna affarijiet tajbin. Jien ġifieri waħda mill-prem raġuni li jien domt biex nesperimenta minkejja li kont nagħmilha ma' ħafna nies li kienu fuq ruhom sew. Kienet ħabba din is-song. Dijaw, le, insomma. Xi darba nfittixa. U bat li dik is-song l-oħra li famużja ħafna jħobbu idoqqu ta' graffiti. Malta fuq dik. Insomma, kokom bażi simgħu Walter Micallef. Mela, 29. Mela. Mur għat il-ġenituri. Toilet break. Mela, bitit. Tajjeb. All yours. Tajjeb, ħafna. Mela, nixtieq nirringrazzjakom tal-li qed isegwu dan il-podcast u nixtieq nirringrazzja ovvjament l-sponsors illi mingħajrhom ma nistax nimpjega n-nies, ma nistax nbidlu s-set, ma nistax kollna updates tal-kameras, ma jista' jkollna xejn minn dan kollu li aħna qed nagħmlu għal daqstant. Grazzi enormi tmur għand il-bibtana tal-ISS, tal-Maple li issa ilhom magħna żmien twil, SMS Mondial, Browns, il-Kutrikol, Alberta, il-Garmin, Wellbees.mt u għal-post fejn jiena nagħmel ix-xirja tiegħi, personalfinance-tool.com, Business Labs, kif ukoll Mela u Matthew James. Ara tlaqna, isma' jien għat l-Browns għandhom il-gut health, jien u l-putu. Mela, tħalt San Blas. Nara il-bib warajk. Emmek il-gate tinara, Qalbek tiqaf kif tinara il-gate. Għalfej qalbek tiqaf. Għax il-preparazzjoni għatma tkun lest imma biex tkun fully committed għal dak li ħassib. Kienet kellek id-dubji. Iwa. Bejn għax tisma li l-komunità hemm ħafna disċiplina, struttura, regoli, ammont kbir ta' nies, konna xi 35 dak iż-żmien f'komunità. Nisa u rġieli mħaddin flimkien. Allura dik id-disciplina, dik is-serjetà, dik ir-rutina u l-istruttura tibda tbeżżek, tajjeb. Allura qalbek tieqaf
kif dik il-gate ingħalaq warajk u inti tħall bil-bagalli. Ovvjament, meta jilqawk u jilqawk mal-komunità mbagħad tkun storja differenti, tibda tinnota li l-affarijiet qegħdin hawnhekk qegħdin jisiru għal xi raġuni, il-ġenwinità tħossha, u tibda tidra, biżmien tibda tidra. Jiena ngħidlek għandek qisu xahri biex tifhem dak kollu li suppost tifhem kif timxi l-komunità. Għax il-komunità timxi in-nifisha hija biċċa għodda importanti ħafna. Għax meta n-nies jiġu flimkien u jidħlu f'komunità terapeutika, l-obbligu tagħhom huwa li jagħtu palata xulxin, all right, biex jirkupraw u jfiqu flimkien. Tajjeb? U jkun hemm ħafna affarijiet li għad tifhem titgħallem u għal xiex issir din u għal xiex ngħidu hekk u għal xiex did-disciplina kollha u għal xiex inkollu tisma' le stenna il-ħin kollu. Mbagħad tibda tifhem, meta tibda tagħmel l-affarijiet jibdew ġejjin il-privileġġi, għandek it-telefonata, tista' tikteb ittra, għandek visit, u dawn l-affarijiet tibda tifhem mela nirranġa l-behavior tiegħi jiena. Allura nista' nimxi l-qudiem. Tajjeb? U l-behavior nirranġa bis-saħħa tal-oħrajn ukoll, għax l-oħrajn jiġbduli l-attenzjoni l-ħin kollu, jikkonfrontawni l-ħin kollu fuq naqasiet tiegħi. Spiegħalna Ġulien Azzopardi. Spiegħalna fuq il-biċċa xogħol tal-konfront. Li f'kuntesti normali il-konfront biex ġiri jikkonfrontaw in-nies, imma żgur mhux b'dak il-volum, mhux b'dak il-mod strutturat. Inti kif esperjenzajta? Kun xokkanti meta jibdew jikkonfrontawk. Għax huma jibdew jqablu waqt il-konfront jibdew jqablu dak il-behavior tiegħek issa jekk għandek nuqqas ta' responsabilità jifakruk mela fuq nuqqas ta' responsabilità li kellek fil-passat biss biċċajtaw ġew. Allura ġew ħaterġa' tirrepeti l-istess żbalji għax qed tistenna mill-programm tiegħek b'dawn in-nuqqasijiet. Tistenna tagħmel suċċessi jew tistenna li ma tagħmel xejn. Ħankollu jtuk x'tomod, x'tifhem, tajjeb, x'in tiġi biex tikkonfronta inti fil-bidu tkun diffiċli ħafna. Għax tgħid jiena ħan ikkonfronta min ilu hawnhekk 9 xhur, minn fajnejja naraħ role model, minn fajnejja naraħ perfett. Tajjeb, se ngħidlu dak kif ħan ikkonfrontah, ma dak għandu bżonn lajnuna minn għandi wkoll. Fil-komunità inti tmur mhux biex tuħu, biex tagħti. U dik hija kunċett importanti ħafna li kull persuna, kull membru tal-komunità jrid tifhem li inti qiegħed hemmhekk biex tagħti. All right? Għax is-support tal-peers tal-membri tal-komunità huwa importanti ħafna. Ġifieri kbar xogħol li jsir bejn il-membri tal-komunità li inkluż huma l-istaff. Tajjeb, ġifieri. Ħan esplora ftit l-idea ta' li qed hemm biex tagħti. Mela. Fuq l-ewwel daqatajn. Jiena qiegħed hemmhekk biex infiq jien. Ġifieri f'moħħi mhux qed hemm biex infeq il-ħaddieħor, qiegħed hemm biex nieħu l-fejqan. Però inti qed tgħid illi ma' żmien tintebaħ illi qiegħed hemm biex tagħti. Issa il-mezz li inti ħadd perswadini biex nagħti huwa li jekk jiena b'xi mod jew inti jew ċirkostanza tfehmni illi jekk jiena nagħti mela ħanerċievi, mela ħanibda nfiq jien. Issa huwa dak il-proċess illi peress li jien qed nagħti lilek u inti qed tagħti lili mela tinfejqu xulxin, jew meta inti tkun ta' servizz għal ħadd ieħor dak fih innifsu jibda jdewwik. It-tnejn li huma ta' għax inti meta tkun ta' servizz għal ħadd ieħor tibda tagħti valur lilek innifsek, li inti qiegħtejn il-ħadd ieħor, li inti qed tisma' l-ħadd ieħor, tibda tħossok persuna validu, membru tal-komunità li inti validu, tifhem li tikkontribwixxi. U allura dak l-exchange bejn il-membri tal-komunità jgħinu xulxin jifiequ. Inti ma tistax tagħmilha waħdek, għandek bżonn il-ħadd ieħor. Allura il-ħadd ieħor inti trid tittieħ dak kollu li tista' biex int tgħid lilek innifsek.
Għal-metodu tal-komunità hekk jaħdem, dik hija l-ikbar biċċa għodda importanti għax hemm ħafna għodot fid-dar jew għodot tal-programm li wieħed jista' juża. Biżjed minn 20 sena esperjenza ISS joffru għażla kbira ta' dwal plug-in switchijiet u aċċessorji elettriċi ta' kwalità li jgħinuni nsib dak kolli għandi bżonn għal dari u għal familti, żuruhom ġewwa x-showroom tagħhom l-imrieħel jew nkella fuq iss.com.mt. X'kienet iktar ħaġa li kellek bżonn titgħallem għandi? Nkun assertiv. Nissettja l-boundaries tiegħi. Fejn hu jekk nissettja l-boundaries jiena jkunu ċari u binku ħajaqbeż il-boundary nkun kapaċi ngħidlu le. Hawnhekk ma tidħolx. Sew sa wasalt. U l-fatt li kellek problema mill-boundaries ġejja mill-fatt li kontu ħafna ġo dik id-dar taħseb jew? Kieħa, jista' jkun. Ma ħsebx kienet il-kawża tal-addiction tiegħi, imma ovvjament meta titrawhem ġo familja kbira, il-boundaries ma jkunux ċari qatt. U mbagħad meta titrabba fi klikka fejn kollox jgħaddi, il-boundaries ma jkunux hemm. Tajjeb, u dejjem issofri l-konsekwenzi tagħhom. U bħala mbagħad persuna recovering addict trid tibda titgħallem tuħossib tiegħek innifsek. Għax hekk jiena nissettja l-boundaries, qed nagħmellek pjaċir lilek ukoll. Għax qed tintik indikazzjoni sa fejn tista' tasal. Jekk l-imġiba tiegħek hija goffa qawwija u normalment taqbes il-lajn ma dak li jkun, jiet nissettja l-boundaries u lilek qed nintik indikazzjoni isma' inti saw tista' tasal. Mela qed ngħidlilek u qed ngħidlili nnifsi. U li nkun assertiv meta taqbiż l-boundary jew tippuxxa l-boundaries, nkun kapaċi ngħidlek isma' Ġon, saw tista' tasal inti. Din ma napprezzaħiex meta tagħmel hekk. Din ma toġobnix meta tgħidli hekk, pereżempju. U jkun hemm dan l-exchange ta' Illum kif inti bil-boundaries? M'għandix problema. M'għandi problema la xejn, anzi wisq naħseb stret magħhom il-boundaries tiegħi. Għax naf l-importanti, naf l-importanti. Per esempio, ma' persuni differenti għajkunu l-boundaries, ma' kollegi mod id-dar mod ieħor. Nis li ma nafx għajkunu mod ieħor. Tifhem? Imma importanti ħafna. Ma dak l-ikbar parti ta' l-iktar xogħol li kellek tagħmel fit-terapija kien li ssib il-boundaries. Ħafna aktar minn hekk li nkun assertiv, nissettja l-boundaries tiegħi, li napprezza aktar lili nnifsi. Fit-terapija trid tiskopri ħafna drabi int min int. Tajjeb, int xi trid. Inti xi tħobb, inti minn xi tibża. Dawn mistoqsijiet. Kollha fihom biografija l-wieħed. Min int? Illum nista' ngħidlek min jien. Le dak il-punt, meta bdejt għaxxar daw is-saffi kollha, x'sibt? Niftakar nirrepeti ismi kemm il-darba, niftakar ngħid minn fejn ġej, niftakar ngħid li beżan, ħafna bniedem kreattiv, ħafna niftakarni nirrispondihom dawn mistoqsijiet. Dan hemm grupp partikolari b'dawn is-setta mistoqsijiet. Jismu awareness, group awareness. Jituk daw setta mistoqsijiet u inti tirrepetihom u tikteb dak li jġik ġo moħħok. Ġifieri jisaqsilek jew tiktibhom kif Mela inti jemmu jiena u inti saqsini l-istess mistoqsija min int. Għaxi żewġ minuti u dak li jiġi ġo moħħi nikteb. Waqt okej. Mbagħad immorru l-mistoqsija l-oħra. Waqt qed tikteb qed tgħidhom ukoll affarijiet. Le mbagħad tixxerjhom fil-grupp u jsiru l-proċess sħiħ tal-grupp fit-terapija. Dan grupp li joħodlok xi 6 sigħat minn sigħat biex taħdmu. Toħroġ imbellaħ minnu. Imbellaħ toħroġ. Fatik jkun hemm direction mant l-istaff biex dawk in-nies jkunu għamlu dan il-grupp partikolari għall-inqas dawk il-jumejn li ġej ma jkunux jistgħu jiġu konfrontati. Għaxtant kemm moħħhom ma jkunx hemm, għaxtant kemm jiskopru affarijiet fuqhom infushom. It's about self-awareness. Ma inti skoprejt, kont taf li inti Jeffrey jgħidulek il-putu ġejja mill-familja ma kreattiv, beżan minn xiex. Beżan mill-ħajja, pereżempju. Dan għamiltu 25 sena ilu, ġifri niftakar imma niftakar ċertu punti. Beżan mill-ħajja primarjament. Beżan minn dan li qed nagħmel bħalissa. Beżan minn dak li għamilt. Tifhem?
U dejjem tirrepeti, mbagħad xi trid, xi tħobb, minn xi tibża. Dal-mistoqsijiet kontinwi. Tagħmel refresher tiegħu dal-eżerċizzju. Illum sa ftit snin ilu kont nagħmlu jiena niffaċilita ħin il-grupp, ġifieri meta nagħmlu. Għalik innifsek. Le ta' Iżomm xi djarju jew. kelli djarju meta kont fil-komunità, kont nikteb kollox ma kien jaħrab li xejn. U meta jiġi fidejja d-dar, niftaħ żewġ paġni, ħana naqgħod x'inhu dan, u niftakar kollox imma, niftakar kollox. Għadu għandek. Għadu għandi. U xi tħoss meta terġa' tiftħu dak? Nostalġija, bħal kull esperjenza li jkollna li tkun speċjali, anke tkun ta' tbatija, fil-komunità tbati trid biex tfieq. Illum ħares lura ngħid kemm kien żmien sabiħ, kemm kelli x-xorti tajba pereżempju li ħadta bis-serjetà tieni darba. Stajt mort hemmhekk qatt nibiru fajni. Qed tifhimni? Allura jkun hemm dik in-nostalġija u ngħid unkejjel kif kont għal kif jien illum. Dbati. Dbati bil-struttura pereżempju. Ma il-bniedem ma jrid jibati. Ija, imma mbagħad fl-aħħar mill-aħħar laqas irid jinbidel il-bniedem. Hekk niġi ngħidlek Ġon għandek dik id-drawa, biddilha drawa sa din mhux vizzju. Nista' tgħidli all right. Ħatara kif tagħmel ħadd tiddefendi lilek innifsek jew tiġġustifika din id-drawa. Tajjeb, let alone tbiddel il-lifestyle tiegħek, tbiddel il-mod ta' kif taħseb, tbiddel il-mod ta' kif iġġib ruħek. Xaqas in-nies ma jkunux iridu jinbidlu, ġifieri hija biċċa xogħol jibsa ħafna. Mhijiex faċli. Ma inti aċċettajt li titbati? Aċċettajt. Jiena kelli xi ħaġa partikolari hemmhekk, jiena fl-ewwel sitt ġimgħat li kont dħalt San Blas, kont ġej diagnosed bil-cancer. U dik kienet U-turn għalija. Dik kienet U-turn. Għax fej qabel kont naħseb li jiena bniedem immortali li ma mmut qatt nuħu x'nuħu nagħmel x'nagħmel. Nikkummedja l-mewt hija l-bot ħafna minni. Meta mbagħad ċedejt u għad ħanidħol programm u kont għadni qed intallaw nniżżel kelli x'nibqa' l-ewwel qed id-dum qisu xahrejn biex tifhem daqsxejn u tista' tilja. F'dawk f'inqas minn xahrejn ġej diagnosed bil-cancer. Fejn dik mbagħad jisni ntqajt buċċ mal-mortalità qed jien nista' mmotaw, qed jien ma rridx immut. Rrid ngħix. U f'dik il-batija naħseb kbirt ħafna jien. Ma kienet batija li tal-kanser ma kienx batija li għażilt inti? Le, imma d-batija xorta waħda li ġiet. Kienet realtà tqila ħafna, realtà ta' d-batija, plus realtà ta' d-batija tal-konsegwenzi li kelli u kelli bżonn nidħol programm u naċċetta li tinbiddel dak kollu li jien. U allura għamilt jisu l-ewwel kletxur ħadd 6 cycles tal-kimo jiena. U l-ewwel kletxur kont nagħmel jisu xi 10 days boffa għax jirtuni l-kimo fil-vina. Baġġa ma' San Blas. ċakamra bħal din jew żgħar minn din ma kellix kuntatt dirett ma' residenti maħabba li tkun weak ħafna l-immune tiegħek, l-immune system. Allura biex tipproteġi lilek in-nies tkun b'saħħtek għas-cycle li jmiss. Kienu jipproteġuni b'dak il-mod. Tajjeb. U kont nidħol u nerġa' noħroġ. Bis-side effects kollu tal-kimo. Kien hemm xi punt fejn kont taċċedi għax qed tiġġieled il-kanċer qed tiġġieled l-addiction. Addiction li fil-bidu ftehmna hija tista' tiġi meqjusa bħala disease. Kien hemm xi punt fejn qed x'qed nagħmel. Kriżi malla kelli dak iż-żmien, niftakar. Kriżi ma' Ġesu. Ta' fidi. Għalfejn issa meta ddeċidejt li nagħmel xi ħaġa b'ħajti. Ġifieri kont nisrani sa dak il-punt. Jiena nisrani mhux ma kontx prattikanti, ġifieri, mur l-qudies għall-okkażjonijiet biss. Ma kont nisrani biżejjed biex kont kredenti illi stajt tkellem il-dejta biex tgħidilha isma' x'qed tagħmel. Bdejt nifhem li jista' jkun li Alla ma jtikx aktar milli tiflaħ, u forsi da challenge li tani
tajjili biex żgur nagħmel dak kollu li nista' nagħmel biex nibqa' ħaj u nbiddel il-ħajja tiegħi. Sfidi kienu kull darba li nidħol boffa dak iż-żmien għax jiena ngħidlek fit-2000 dan kien. Hemmhekk kien hemm tim ta' tobba professjonisti tal-ġen, il-mirakli kienu jagħmlu. Imma l-istat tal-isptar kien ħażin ħafna. Niftakar kont nidħol fil-ward tal-irġiel, naf li għandi 10 tiem, kien ikun hemm 14-15 persuna hemmhekk qed jieħdu l-kimo wkoll. Sakemm niġi biex noħroġ kienu jmutu 8 minnhom kull darba. Di esperjenzajta xi 6 darbiet. U n-nies kienu jmutu, l-pazjenti kienu jmutu anytime tal-ġurnata. F'nofs tal-lejl, ġifieri, mattihom xort il-familjari jagħmlu panik sħiħ, biki, katavri, il-ħin kollu, kull-jum. U dik kienet ila ħafna kon dejt is-sed id-darba tgħid noħroġ ħaj. Jien qatt ma ħassejt nara ħammut. Meta kont marit bil-kanser, ġifieri qatt ma kien hemm momenti fit-tobba qalu li qiegħed ħażin jew kont inħossni ħażin. Kien hemm id-batija tagħha l-kimo bħal matlek, ma qatt ma ħassejtni li ħammut. Tajjeb. Ma xorta kont tistaqsija lilek innifsek. Jien xorta kont tistaqsija lili nnifsek, id-darba tgħid noħroġ minn hawn. Kont ikun looking forward biex imur lura l-komunità. Biex nerġa' nagħmel dik il-ġimgħa magħhom. Kont ikun ħażin ħaġeb, meta kienu jiġu l-ġenituri biex joħduni boffa biex nagħmel dawk l-10 tiem hemmhekk. Għadik kienet. Ma dak il-punt sorry. Dak il-punt kont ġejt inse li trid tgħix u trid tgħix tajjeb. Eżatt. U il-konflitt li kellek mal-ħallieq? Mal-ħallieq mbagħad qisu bdejt nifhem li dana mhux hu tajuli hija natura kif żvolġit il-ħajja. Imma forsi nista' noħodha bħala sfida u kont nirringrazzjah at one point. Ngħidlu grazzi tal-li tajtni din l-opportunità biex niddeċidi rrid ngħix. At one point. Filli ħażin ħaġeb miegħu għall-ħares kont naraħ. Qed tifhem? Filli niftakarni ngħid isma' thank you ta' istija tal-li tajtni din l-opportunità. Waqt li għadek bil-kanċer? Lej l-axħar tal-cycles, għax cycles pal matlek, jidumu 10 tim u madan dek ġimma break u terġa 10 tim, dom tisu 3 xhur. F'dawk 3 xhur, li l-ewwel 3 xhur tiegħi fil-komunità kienu daqsxejn differenti meta ħadd ieħor. Xorta kon ngħidlhom ma ttrattawni l-istess u m'hemmx preferenzi jew kellha privileġġi żejda. Ħalli nħossni parti mill-komunità. Imma ma bdejt nifhemu u meta kont nitkellem ma' sħabi, mal-membri, mal-istaff, bdejt nifhem li isma' din hija sfida kbira li jekk ħadd toħodha ħadd tkun rebbieħ minnha, ġifieri ħadd iswik ħafna l-ħajja tiegħek. Tifhem? Mela, f'dak il-punt tallimt li rrid tgħix, kont ukoll milli qed nifhem perswas illi il-ħajja li kont qed tgħix qabel it-tip ta' ħajja li kont qed tgħix qabel ma ridtix iktar. F'dik il-komunità sibt ħajja ġdida essenzjalment. Limkien il-punt li għaraft li jiena fiqt ta' din diffiċli tajda ħani li qala għax il-recovery it's a process li ma jiqaf qatt. Jekk twaffqu tkun qiegħed fir-riskju. Jiġifieri inti għadek tkun parteċipi fil-gruppi u affarijiet minn dawn? Yes, bħala staff member għad jkollna supervisions tagħna, jkollna l-affarijiet tagħna. Dirrid ngħid ġifieri għax tant kemm aħna nevolvu u ninbidlu, ċirkostanzi tagħna u realtajiet tagħna jinbidlu wkoll, jkollna bżonn nitalmu nadattaw lil kollu. Kull fażi tal-ħajja bħalma taf inti ġun ħadd inbidel u jkollok bżonn tadatta, jkollok bżonn tagħmel affarijiet differenti milli għamilt il-bieraħ biex kompli miexi u tibqa' b'saħħtek u jkollok healthy lifestyle. Allura il-proċess ta' fejqan tagħna huwa kontinu. Forsi aktar minn ta' ħadd ieħor li qatt ma kellu problema bl-addiction. Tajjeb?
Għana nistawx inċedu l-armi. Xek inċedu l-armi nistaw nitlu f'ċirkostanzi li jistaw jkunu ta' periklu għalina, tista' tkun ġurnata ħażina għalina li mingħajr ma trid nizzer id-defensis tiegħek u tuħu deċiżjoni waħda ħażina. Tifhem? Il-ħilu li fil-bidu tkun intensiva ħafna din. Anke meta toħroġ mill-programm. Ma' żmien, ġifieri mhux se tibqa' bl-istess intensività il-mod ta' kif tħares lejn l-rkupru tiegħek għax imbagħad tiġi lifestyle. Tajjeb, ġifieri dan bħal xagħat li qatt ma għamel xejn u beda jmur il-ġim. Għara jkun hemm dik it-tqanżiħa, mbagħad jibda jieħu gost, mbagħad ikun hemm ħafna intensività, mbagħad ikun ħoloq lifestyle vera tajba għalih u tiġi xi ħaġa normali li jieħu ħsieb il-fitness tiegħu dawn l-affarijiet. L-istess ir-recovery. Kellok limitations huma minn tagħmilha fejn tmur, x'tagħmel, kif tirraġuna, kollu trid toqgħod tikkoreġi u tiċċekkja minn nifsek mod kontinwu. Ovvjament xaħat li huwa emblemiku f'dana kollu għadun Viktor. Nirrekordjaw dan il-podcast, data tal-lum hija li Is-sitta? is-sitta ta' frar. Sa majda naqra dwarhom. Sfortunatament illum Dun Viktor ħallina il-biraħ sewwa illum l-għada tal-mewt tiegħu ħalla naħseb jiena vojt kbir, telfa kbira, kemm għall-familja tiegħu, kemm għan-nies li ħadmu miegħu u anke Fuq action pat ħalla. kbir, aħna ngħidulu il-mons u il-missier. Għax letteralment jisu missier ta' ħafna tfal mqarbin. Kon najlu kien jitbissem. Nejlu għandek ħafna tfal mqarbin għalina recovering addicts għal-membri tal-komunità. Ma kien jkollu l-paċenzja li jisma l-kulħadd, li jara l-kulħadd bħala persuna li m'hemmx ġudizzju. Int minn fejn ġej, int tal-ima nazzjonalità, int tal-ima reliġjon, ma hemmx kemm proġunieri, nisa, irġiel, musulmani, kristjani, nisa ma jemnux. Imma da is-saħħa li kellu fil-karattru tiegħu kif jidħol f'kamra kien jimmansa kulħadd. Joqgħod kwiet. Se jien naħdem ma' nies li ma għandhomx paċenzja joqogħdu bil-qiegħda 5 minuti mingħajr ma jiċċaqalqu. U dan sija jitkellem magħhom, jisma' l-esperjenzi tagħhom, jkunu kalmi, jkunu ffukati. Dan kien il-ġor miegħu din id-dija miegħu li ma taraħħix imma tħossha. Very powerful. Hija b'saħħitha ħafna. Jaqbad il-kull resident minn rasu hekk, jagħmel moħħu ma' moħħhom. Jgħidilhom inħobbhom. Jgħid talba f'qalbu żgħira fuq kull persuna. Jmiss il kulħadd. Isu l-Monsinjur kien jkollu tarbija f'idejh. Kull raġel muqlaw natatus u dan l-affarijiet. Jisu naħseb jimmaġan li għandu tarbija f'idejh, l-ewwel ġentilizza kollha. U meta kien ikun iżżur il-komunitajiet u t-toks li kien jagħmel, 3 mistoqsijiet ta' kien jagħmel. Ma kienx jagħmel xi pritka twila li ma tiswiċċa qatt, li ma jifhimha ħadd. Jitkellem bil-lingwa tan-nies li jifhmuh, 3 mistoqsijiet. U jagħmlu ġimgħa jaħsbu fuqha. Per eżempju, ma nafx. Ġorx il-passat tiegħek f'qalbek. U jgħidlek 3 darbiet. Ma tisma' risposti. Titqabbilx ma' ħadd ieħor, titkejjix ma' ħadd ieħor. Ma tisma' l-esperjenzi tagħhom. Jiġifieri very powerful, da. Min fejn ġabu dal-erf? Għax bniedem għaref u jiena naħseb bniedem spirituali ħafna, jiena qatt ma tqajt ma' persuna daqshekk spirituali jew trasmetti daqshekk sens ta' spiritualità fija. Il-Monsinjur. Huwa bniedem kbiru. Għalik x'kien ifisser? Għalija kien jfisser il-boss tiegħi, l-mallem tiegħi,
direttur spirituali tiegħi u l-ħabib tiegħi. Kien jfisser ħafna u. Il-bira kellna velja ta' talb u xerjajna il-komunitajiet kollha. L-esperjenzi li kellna mal-Monsinjur fost il-ftit talb li għamilna. U jien irrakkontajt meta 25 sena ilu rajtu l-ewwel darba jiena x'kont nisma' bih ma kontx naf minnu meta dħalt San Blas kont naf li d-direttur huwa l-Monsinjur Dun Viktor. U meta ġie l-ewwel darba jżurna dak meta kont hemmhekk jiena mort fuq u jiena għatlu rajt Monsinjur. Għalli għaw qalbi, għalli inti min inti? Għax la jaf xisimni, la jaf jek mux volontier jew resident. U għatlu min jien. U l-axar darba li kellimtu graduazzjoni li kien f'Ġunju, mort inkellmu, ovvjament għaddew 25 sena minn fuqu. U għatlu Monsinjur, inti rajt? Għalli qalbi, dar lejn nista warajħ, u għallum dar ħabib tijaj. Arana. U dik baqat mija ġifiri ma kissara, kolli ġismi xew. Li il-relazzjoni tant kem sviluppat u kibret matul dawn 25 sena tijaj miegħu. Tajjeb, tant kem jara nies ma jieħax kien jara nies għandhom Viktor, nis minn kullum kien. Li la ħabib kien xi ħaġa speċjali. L-aħħar sijat kif kienu? Meta kien muġuħ Dun Viktor, jiena rajtu xi 3 jiem qabel ma miet. Mort l-isptar, kien riqet ma kien hemm ħadd u ħallejtu riqet u kien hemm ners tiraħalli ħadd l-istaw jqum. U għamel xi nofsija naraħ riqet. U mbagħad qam u rani bidu jibda jagħmel hekk biex jiġi ħdejh u jibda jgħidlek inħobbok. U dik il-ġentilezza tidu, u joqrob l-iktar tragward diffiċli li jaffronta kull persuna kien għadu ċert li dak huwa l-aqwa mod li inti tgħix. Għatlu kif għallu muġuħ. Għallu ma kilta, għallu kilt, għallu xrob ftit għax għamel xi ma jikorx u ma jixrobx. Għatlu taf kam għamil ġid inti. Għatlu kem kien hemm żgħażagħ San Blas. Għatlu inkludi 4-5 persuni oħra l-familjari tagħhom 100 eluf f'35 sena. Għatlu inħobbok, komplu waħdmu, komplu hobbu. Ek. U dik tibqa' miegħek. Tibqa' miegħek telfa kbiru għall-familja tiegħu sħur għal-Malta. U jiena għalija kien privileġġ li sirt nafu, sirt inħobbu, sar jħobbni. Li jiena l-ex-users għandu soft spot għalina li ma ngħidlekx. Għax per eżempju nofs il-staff jkunu ex-users, ċaħat nis li kienu fit-triq għamlu l-programm u bdew jaħdmu biex jgħinu l-ħadd ieħor. Fl-qatt tal-istaff meta kien għadu jiċċer jom, jien niftakru per eżempju jissikket xi ħadd li mhux ex-user kind of issa, mhux kien iċċajt kien jagħmilhom. Mbagħad aħna nkunu naqa' xorta qarbin. Xi ħadd kien jgħidu l-dawk li kulħadd kien jaf, ġifi sigrit magħruf li kellu sospitali jiena. Jgħidu ħallihom il-dawk, tagħti x'kas, ħallihom. Ġifi kellu sospitali jiena. U ħadem għan-nies bħali. Ġifieri ma jistax ma jkollux. Disciplina ma kellu. Ija ta' kien rett il-Monsinjur. Jekk ikun irid xi ħaġa, jkun irida sewwa. Ġifieri le, kien kapaċi, mela, kien kapaċi jkun disciplinatu rett, jwassal il-messaġġ sewwa. Ma f'liema kuntesti kien ikun disciplinat. Jekk jinduna per eżempju l-affarijiet ma jkunux din kif suppost jew ma jkunux jisiru
kif suppost. Allura kien jikkorreġi ġifieri ta' bħala missier kif missier jikkorreġi familja. B'ħafna mħabba ma li għandu jgħidlek jgħidulek. Anka, għasindonajt, jina spiċċajtek fil-sidġu. Et nisma dwaru dar raġel, anka bdejt nħal. It's a shame li ma kellekx opportunità t-intervista, it's a shame. Ekket najt. Ma l-legat tiegħu li ħajħalli ħati jridu jgawdu ħafna nies. U l-legat tiegħu kif ħadd naraw issa? Li naħseb inżommu il-memorja tiegħu ħajja u x-xogħol tiegħu li jwassal għal servizz li jgħin il-ħadd ieħor naħseb hekk il-legat tiegħu rid ikun jiena li dak li qed nagħmlu jibqa' jsir fil-memorja tiegħu u nibqgħu ngħinu n-nies. Tinħass din il-kumpassjoni li tpervadi kollox hekk li kellu, tinħass fil-residenzi tagħkom, Yes. Tinħass mod qawwi ħafna. Diffiċli madonna, li inti tkun persuna li il-ħin kollu l-ewwel ħaġa li tkun trid tagħmel li tagħti. Rari u ħafna l-verità. Kelli jħobba ħafna sempliċità. Ġifieri. Jekk tagħmillu kartolina jissu tajtu l-isbaħ pittura tad-dinja u jibqa' jozza u nemmen li kien jibqa' jozza dawn l-affarijiet. Ismani, għandi xi mistoqsijiet bejn il-Patreons, tidhom jew? Kif trid? Mela le? Mela, il-patruni jistaqsu miġuba li l-komment bib tagħna tal-Browns, partikolarment mis-servizz tal-Gut Health, ma nistax nirrakkomandah biżejjed. Il-gut huwa marbut essenzjalment ma kollox. Hemm min ikollu problemi ta' acne jiskopri li hija problema ta' gut, hemm min ikollu problema ta' mood swings, enerġija, nuqqas ta' rqat. Dawn huma affarijiet li jista' ikunu relatati mal-gut. Għal daqstant, morru il-pharmacies, l-ispezariji tal-Browns, staqsu dwar il-gut health, staqsu jekk dak li forsi intom minkwetati dwaru jistax ikun relatat mal-gut, isirilkom test xjentifiku immens, isirlek konsultazzjoni li hija verament impenjata, isiru tafu ħafna dwarkom infuskom ukoll, jien għamiltu l-mar għamlitu u ma nistax nirrakkomandah biżejjed. Bux, kważi kessert il-mikrofon. Mela, arħan komplu, jien u ħabib tiegħi Jeff il-Putu. L-ewwel mistoqsija ġej minant Eric De Battista. Ħabib kbir tagħna da. L-għalat niftakar kelli nibbatlu. Għatħu għost ħafna biha, mintix. Għallejlu mu laqwa ktib ta' Jung li nibda bih. Tem. Mela, probably The Psychology of Religion. Mela, imma nisnerġa naħseb naqra dwar tew ngħidlek. Mela, from personal experience in helping friends with addictions, I noted that in Malta there is a lot of assistance in relation to drug abuse, but much less when the issue is alcoholism or suicidal tendencies. In the case of my friend, it was both at the same time. I found a lot of difficulties in finding help with most of the suicide watch phone numbers, not answered or completely useless, and other agencies just directing you to psychologists and or psychiatrists or even just suggesting calling an ambulance. Also, I don't believe that any agency offered programs for dealing with alcoholism. I am interested to know Mr. Muscat's opinion about this. Mela, prezentament, kemm is-setqa anke l-Caritas għandha servizzi għal persuni li batu bl-alkoholizmu. It-tnejn jistgħu jidħlu fil-komunitajiet ta' Santa Marija tal-Caritas ta' San Blas. Ġifieri jintqajt ma' nies li m'għandhomx problema ta' abbuż ta' droga imma abbuż tal-alkohol. Ġi dak is-servizz qed jingħata b'mod residenzjali. Jingħata wkoll b'mod. Kif wieħed jista' jfittxu? Jekk da pereżempju l-ħabib tiegħu għandu bżonn lajnuna, kif ħajsiba? Jien l-Italija faċli ħafna għax li Google Caritas Malta jom kellha setqa.
U jitilaw telefon numbers u jgħet issa kemm jagħmel telefonata u jikwidaw minn hemmhekk. Ovvjament ħinijiet tal-uffiċċju mhux 24 sija kuljum. Dik forsi nuqqas li għaw Malta jiena li m'hemmx helpline b'mod kontinwu fuq issues ta' abbuż ta' drogi u alkohol għal-24 sija. Għaw helpline imma tal-suicide. Helpline Kif il tajjeb fis-sens? Jiena naħseb jiena huwa effiċjenti. Huwa effiċjenti ħafna għax smajt ħafna każijiet li jgħinu ħafna nies jiena u anke l-ambulanzi ġielu marru fuq postijiet fejn jkun hemm. Jekk wieħed irid jagħmel telefonata xa tħossu li jrid titem ħajtu fejn tiċempel. 1579. 1579 kellimni.com ma nafx hekk imma mhuwiex inklinata żgħażagħ biss kellimni.com jew jekk għadix tiffunzjona. Ma nafx ma niċċekkjawx. U 1770 huwa ta' Richmond. Ta' Richmond Foundation, eżatt. Mela, qed ngħidu li jekk inti kollok problema ta' alkoholizmu tista' ssib lajnuna fir-residenzi. Ija. Però wieħed għandu bżonn ċempel bejn id-9 u l-5. Eżatt, għax l-outreach kum miftuħa f'dawk il-ħinijiet. Office hours. Weekend chain. Weekend chain. Hemmhekk għandna laguna sħiħa hemmhekk. Sfortunatament jisu esperjenza xi sitwazzjoni fejn ma sabx jisu għajnuna jew spiċċa daru mal-ħajt. Terapisti psikiatri għandhom rol importanti wkoll. I mean, mhux faċli jisu mhux sempliċement irreferu għal terapisti jew psikiatra, dak huma importanti wkoll. Ġifieri, jekk tiġi referut hija xi ħaġa tajba wkoll jekk tmur. Dak iċ-ċentru li taħdem fih inti tal-Mosta. Darċali Miċeli. Dak huwa spjega li l-funzjoni tiegħu għax f'moħħi huwa post fejn jekk jiena recovering addict nista' mmur jekk qiegħed ħażin spiex, Le, kliem sempliċi ħanuża. Darċali Miċeli isa halfway house. Ben inti l-estate il-program. Ta' 6 xhur, tgħix hemmhekk. U mbagħad ġej tal-perjodu ta' żmien f'din id-dar, alright, fejn hija integration phase fejn tintegra ruħek lura fis-soċjetà. Alright? Ma tkunx miftuħa għal pubbliku għal kriżijiet, imma n-nies tispiċċaw il-programmi. Mela, Ben jgħidlek tkun taf xi ħadd li għaddej minn żmien ħażin u xi addiction minn esperjenza tiegħek. Kif taħseb l-aħjar twassala tiddeċidi tbiddel ħajjita? Tajjeb, jiena naħseb f'każijiet bħal dawn trid tisma' u ma tiġġudikax. Jekk persuna qrib tiegħek jew ħabib jew ħabiba tiegħek tixtieq tkellmek jew għandha bżonn qed tinnota li għandha bżonn titkellem għax għandha problema u x'hekk ilha mistoqsija finta sewwa. Li l-persuna kun għaddej minn żmien ħażin, jiġifieri mhux neċessarjament implikat li l-persuna għandu x-xewqa illi idawwar ir-rotta. Alright, tisma' xorta waħda, tiċċekkja x'għandha x'tixtieq tagħmel fuq għall-persuna, il-problema x'għaddejja minn żmien ħażin u tiftaħ qalba miegħek. Allura inti ħadd tisma' ma tiġġudikax importanti. Umbagħad x'tixtieq tagħmel, kif nista' ngħinek jien. Imma jekk ma tiġix għall-għajnuna, mela jiena qed tiġini sitwazzjoni ipotetika f'moħħi. Tara xi ħadd li tħobb viċin tiegħek li qed jaffeċ. Il-persuna mhux qed iħoss li u le mhux problema. Ma nbutaw naf li għandi naf numru ta' luf f'dejn pereżempju, naf li dakinhar kelli x-xogħol ma morx u hija. U inti qed tara minn barra n-nies li jħobbuk, anke meta ma jkollokx vizzju, jistgħu jqituk ħafna perspettiva. Imma mhux qed iħoss li qed titriq ħażina. X'għandi nagħmel fil-fema tiegħek? Illum li fema li għandek turi ħafna kompassjoni ma' dak li jkun, tgħid li ma jieħ narax jinqeret u jkisser kollox u nibqa' nuri kompassjoni ma nista' nagħmel xejn fil-verità, int ma tista' tagħmel xejn sakemm dik il-persuna tiddeċiedi. Alright, ma tissapportjaħiex fid-deċiżjoni ħżiena tagħha. Tajjeb, imma tipprova ttija alternattivi x'tista' tagħmel minflok kompli niżla indinsla. In the meantime trid turi ħafna mħabba kompassjoni. U forsi għandek bżonn tkun assertiv, jkollok bżonn tissettja l-boundaries ma' dik il-persuna wkoll.
Għax inti ma tistax ħajtek tikrolla ħabba l-abbuż ta' ħadd ieħor. Sewwa. il-mike. Ġifieri ħajtek ma tistax li tikkontrolla Kolla sax. tikolla saħabba l-abbuż ta' ħadd ieħor. Ġifieri kien hemm bżonn li tagħmel boundaries u tkun assertiv ma' dik il-persuna, ma trid turija wkoll li dik il-persuna tħobbha. ħanara li weġibni, tkun taf li xaħat li għaddej minn żmien ħażin u xi addiction. Minn esperienza kif taħseb li l-aħjar twassala tiddeċidi tbiddel ħajta. Ġifieri inti taħseb illi essenzjalment ma tistax twissija inti biex tbiddel ħajta, inti tagħmel lilek nifsek dejjem aċċessibbli ħalli fil-punt illi il-persuna tieħu deċiżjoni, ma il-persuna tieħu deċiżjoni m'hemm xejn fil-fema tiegħek illi tista' forsi mhux espliċitament tipperswadi il-persuna biha. Ara, n-nies jippruvaw jagħmlu ħafna affarijiet, jiġru ħafna każijiet, jweduhom ħafna affarijiet, jiċċedu ħafna affarijiet. Jiena naħseb l-aħjar ħaġa li tagħmel turija li inti tħobba l-persuna les li tissapportja, imma mhux les li tinżel in-niżla magħha. Tifhem kemm importanti di li jiena ħan nissapportjak, nħobbok u nirrispettak imma mhux se ninżel hemmhekk miegħek. Ġifieri trid tipproteġi lilek innifsek, ħafna ċirkostanzi ma jkunux jistgħu jagħmluhom ta' dawn. X'hekk ikunu partners, familji, se tagħmel naħa l-oħra. Tifhem? X'taħseb fuq il-legalizzazzjoni tad-droga għandi? Jiena naħseb li in the long run mhix xi ħaġa qlija li għandna dit tip ta' liġi. Ma ġifieri mela għax fil-verità kont qed nistaqsik mistoqsija wiesa ħafna, ħan nagħmelha f'numru ta' mistoqsijiet. Ma x'taħseb fuq ir-riforma tal-ħaxixa? Mela, fuq id-dekriminalizzazzjoni naħseb kienet xi ħaġa importanti li l-pajjiż għamel. Jiġifieri jekk tinqabad possess tal-ħaxixa ma jagħmlux kummedja bik u show bik u jkissrulek il-karriera u dawn l-affarijiet dik granted. Qed ngħidu għar-riforma dik hija r-riforma ta' 2016. Aha, tajjeb, issa. Ma kien riforma iktar reċenti. Eżatt. Jiena naħseb dik kienet xi ħaġa li daħlet mod maġla ħafna fil-pajjiż ma konsidrawx ħafna, ma ġewx ikkonsidrati ħafna affarijiet, ma saritx riċerka lokali, deċidew fuq riċerki barranin, saħna l-kultura tagħna u aħna l-Maltin aħna differenti mill-Ispanjoli, mill-Portugiżi u whoever. Ma rridux jissiru daw l-affarijiet. Naħseb daħlet mod maġġel ħafna u ma konsidrawx fil-long term kemm ħat affettwa b'mod negattiv lis-soċjetà tagħna. Li ġara biss normalizzajna l-użu ta' droga aktar milli kien. Tajjeb. Isu l-ixxu kienet, isma' ma jistax ikun konna żgħażagħ naqbduhom ftit ħaxixa nitfgħuhom il-ħabs u nkissrulhom il-ħajja tagħhom. Dik kienet bilna 100% ċiċċata għax dik fit-2000 meta għedna 16 kienu korreġuha minn dak iż-żmien law qatt ma daħal il-ħabs xi ħadd li naqbad bi ftit ħaxixa. Bl-istess mod aħna tistgħu ngħidu u kien hemm argument ieħor li biex jaqtlu l-black market għax hawn ħafna ħaxixa sintetika u dan l-affarijiet. Allura aħjar ikollhom xi ħaġa pura u aktar naturali li jkabru huma jew li jistgħu jixtru milli jqogħdu jibilgħu dawn l-affarijiet imbabsa. Bl-istess mod illum il-coke li hawn fit-triq hija kollha sintetika, illum m'hawnx cocaine li hija cocaine. Imbabsa ħafna. Għab l-istess raġunar ġiver ftit sin oħra jgħidu sma' mela ħan nillegalizzaw il-kokaina. Jistgħu jixtruha minn spiżjar jew man xi ħadd. Għax ta' triq hija mbabsa. Ġifieri ma naħsibx li jraw l-istampa kollha, naħseb li jridu jidaħlu l-liġi akkosta kollox u hekk għamlu. Taħseb li mmotiva dal-akkosta kollox minn fejn ġie? Voti, mux lejlit l-elezzjoni naħseb saret din, sewa. Però daqs kemm hemm nies illi forsi jriduha l-liġi, taħseb li kien hemm ugwalment nies li ma rridux? Jiena ngħidlek forsi kienu 45,000 fruħ li rriduha. U taħseb li dawk il-45,000 fruħ tant rriduha li kienu lesti jagħtu l-vot skont min itihom din il-liġi. Mhux hekk naħseb jiena hija logħba
ma tantx jieħdu biex ħadd ma jitkellem fuq għadin għax ħadd ma jkun irid joħroġ inten. Imma hija logħba politika ta' minoranza ta' nies li aġevolawhom billi jituhom liġi bħal din possibilment jituhom il-vot. Inti boots on the ground qiegħed fil-qalba ta' daw kollu li qed jiġri meta neġu għal narkotiċi fil-pajjiż. Fil-verità, għamlet imma xi differenza fin-negattiv fil-pożittiv? Stilu smajt rapport fejn qalu isma' naħseb kienet xi rapport tal-gvern. Qalu li kemm ilha bil-liġi tal-legalizzazzjoni insomma tal-ħaxixa ma kien hemmx xi spajkjatura il fuq ta' aktar użu. Jien ma nafx min għamlu dal-istudju jew kemm huwa serju, imma li naf jiena illum nisma' inxomm il-ħaxixa waqt li miexi kullum kien. Tmur fejn tmur. Għax-xomm tara n-nies jpejpu llum, in-nies jpejpu aktar mod apert. Forsi l-argument hemmhekk huwa li qed iħossuhom iktar komdi jpejpu kullum kien, però mhux neċessarjament hemm iktar nies volumużi ma iħossu isma' jekk jien qabel kont impejjeb l-smoke ġewwa dari bil-moħħbi issa mmur naf maxxat u mexxi. Eżatt. Imma jekk qabel inti kont tixtri ftit ħaxixa u llum qiegħed tkabbar inti 4 pjanti li dawn idituk ma nafx kemm il-gramma kull pjanta. All right? Jiġifieri x'se tagħmel bija din? Inti mhux se tpejjibha kollha. Tajjeb? In-nies qed jkabbru aktar milli għandhom bżonn, all right? Wis probabbli jbieħu aktar jew jxerdu aktar, all right? Potenzjalment in-nies li kieku ma kellhomx aċċess kollu. Jiena naħseb il-fatt li mela jiena għandi ħafna konflitti f'moħħi. Sawa fuq għadi, għax jiena bħalek inħobb il-ħelsien. Ġifieri jiena kull darba li l-gvern jibda jiddetermina x'nista' nagħmel ma nagħmilx, l-intern jibda tiftakar għall-urna tas-Super 5 hekk jibda jiġri. Però nifhem ukoll illi jekk pereżempju għas-saħħa tal-gvern tifel tiegħi. Tifel tiegħi huwa bniedem li naf iċ-ċert qatt ma pejjeb smoke, imma għas-saħħa tal-argument da imur id-dar ta' sieħbu fejn għodu jilabu naqra PlayStation jaraw il-films u jagħmlu affarijiet li jagħmlu l-boys. U da waqt li qiegħed hemm kull darba daw qed ipejpu. U qed ipejpu għax normali, legali, hija aċċettabbli. Imur darba, imur darbtej, imur tielet darba fl-aħħar f'xi punt għax ġiet innormalizzata. Daħħa jiddeċidi u ejja mhux nipprova. Saħalli għali li t-tifel tiegħi l-stoners ma tantx għandu paċenzja lihom. Dik hija waħda mill-problemi li n-nies jaħsbu li it's okay għax hija legali. The feedback we're getting from the associations indicates that the members who are registering were already cannabis users, which means they shifted from the black market towards the safer regulated option. U inti taqra ħadi u ma tkunx taf l-istorja kollha tajt mela għandix problema. U le mhux fejn ikwitaw fuqha. Ma jidlekx li St. Luke's daħlu, St. Luke's, Mater Dei daħlu 4 darbit iktar nies bi problemi relatati mal-marijuana, ma jidlekx li residenzjali Mount Carmel daħlu 4 nies iktar minn qabel il-liġi illi batu with marijuana-induced psychosis. Ma jdomlokx daw l-affarijiet. U dit tip ta' propaganda hija danneġġa, jiġifieri di għandha implikazzjoni veri fil-ħajja tan-nies, ma nafx. Għalhekk għad in the long term għadna ma nafux kemm ħadd għamek sara, in-nies mhumiex magħrufa, ma għandhomx għarfien, in-nies ma għandhomx għarfien, awareness ma għandhomx, speċjalment in-nies li ma għandhomx għarfien jkollhom awareness fuq il-ħaxixa. Jew dara di jisimgħu propaganda ta' xi partit jagħmluha tagħhom. Allura dik hija realtà li immaġinaw ġo magħhom. Issa, mela, kif għatlek, biex jiena il-ħelsien jogħġobni, tis-sens, jekk inti trid pay for smoke, imma mhux l-istat jitnejjek bija li għajli isma' dejjem problema ta' xejta u li qegħdin għalli sa sigaret. Il-verità mhux dik kien pejb li smoke għal ħafna snin pejb li smoke u naf illi kieku pejb tinqas smoke probabbli. Għandek naqtar ċelloli tajbin. Dik probabbli għamilt ħafna iktar f'ħajti. Yes.
naf li għattajt xhur sħaħ fil-bedroom, fil-dar tommi, misnin nistħi, raġel ta' 23-24 sena, Ma tagħmel xejn. nilab il-PlayStation u għatta ġurnata wara ġurnata mstonjat, njikol, minar ma nkun ta' servizz, minar ma nizviluppa b'daħila. Speċa, kienet l-għazla tiegħi, kienet l-għazla tiegħi. Imma għajdu għom daw l-affarijiet, għajdu kollox, titpejb issa, naf nies li vera għandhom kumpaniji daw, għanna fil-break imorru jpejpu joint, jiġu l-ura, jiffunzjonaw, jgħidu li jaħsbu aħjar, mux hekk, pero rajtom, daw jeżistu. Imma jgħidu l-istampa kollha, nkunu ċari. U di li nkunu għaffiġnija. Għaffiġnija għax għagġilna għax waslet elezzjoni rridu nipperswadu n-nies. Umbat m'għandniex il-witch. Ngħidu isma' gaj, għawak jista' jkun għandna żball. Qed naraw id-data tajt li għandna problema. Le jibqgħu jafġu. U jirrepetu l-istess affarijiet li ma kienux jagħmlu sens mill-bidu u jibqgħu jiġġeruhom sal-lum. U n-nies mhix informata, n-nies mhix informata allura it's not a big deal. It's okay u gwadanjaw dawn li jixtaqu din libertà tal-legalizzazzjoni, well and good għalihom, għaxek xtaqu, u ġiviri dik hija s-soċjetà tagħna llum. U bħalma konna ngħidu fil-bidu, il-ħelsien mingħajr id-disciplina u l-edukazzjoni frakas. Xorta jrid ikun hemm il-boundaries naħseb jiena, xorta jrid ikun hemm affarijiet qegħdin naqaf posthom minn normi, xorta jrid ikunu din hemm. Mhux biex jikkontrollaw tan-nies, imma aktar biex dak li jkun jibqa' kemm jista' jkun ittjiex soċjetà ċivili. Mhux ċivili imkissra fl-istess ħin. Is-soċjetà tagħna llum sfortunatament hemm ħafna problemi li ħloqna matul iż-żmien matul dawn l-aħħar 30 sena. Pero naqbel, biex nargumenta n-naħa l-oħra, jeżistu soċjetajiet fejn memx proibizjoni, kif konet najdu, so għal-Kanada per eżempju, u in-nies mandom xirejba ta' barra minnaw. Għal-Portugiżi jidilli legalizzaw ħafna sostanzi. Dekriminalizzaw ħafna sostanzi, pero hemm zieda fl-użu ta' narkotiċi, jiena ma jidirlix. Naqas. Inti per eżempju anka meta tmur Amsterdam, per eżempju, tosok naqasek għanna adolescenti, għax tal-madwar temmek, biex ta' hija saddi, biex ta' kienem dak iż-żmien fejn konna paper, imma illum speċa immaturaw. Aħna, dak l-argument għamiltu għal-Ministru ma għamlu xejn. Aħna jena li aħna f'ħafna affarijiet għadna maħniex id-disciplinati kif nipparkjaw, kif nieklu. U anke allura naf kif nippanċjaw għax-xogħol. Tant aħna u hija kif dejt made in Malta bla doċ. Għandna naqra minna dik. Jekk tara pereżempju darba mort construction site il-Lussemburgu. Iżek qiegħed ħaqqal aħbeġ ġolokanda, da bil-bidnis għal-moddofi kinsu bil-vacuum cleaners, warajom għaddejn kollox spikkel sped. Mur fuq construction site Malta. Issa barrira. Hemm dik id-differenza. Issa, soċjetà li għandha dik il-livell ta' disciplina tista' tintroduċi n-narkotiċi wkoll fiha? Jiena naħseb tistenna. Jiena naħseb tistenna. Yes. Kemm jien konservattiv, isma' ħasaqsik mistoqsiju għax ħanaqbad nirrenti u ndejja n-nies. Mela, Bambinell, saqsi inti u mbagħad insaqsi jiena. Tittaqbad dak il-mikrofon, mela. Mhux jaqbdu ta'? Biex tkompli tinstiga. Okay. Għajdilna. Taħseb, għaxin naħseb u għol fuq il-riforma tal-kannabis, taħseb immona li l-intenzjoni ta' li jihdu il-sustanza li bebidu nibdew nitkellmu mux il-sustanza jħazina, imma l-intenzjoni li jħu dik il-sustanza. L-alfej għandek bżon, il-ħtieġa ta' sustanza minn fejġeja. L-ma bil-galuna ħatmut. Jekk inti l-intenzjon li jett tixrob l-ma imma tu fil better, eżempju, naħseb. Inti tagħmel l-argument imma li
jista' ikun hemm ċirkostanzi fej li tieħu l-smoke hija xi ħaġa tajba. Da u tisaqsi mal fejn għandi bżonn l-smoking. Le, minti jisna nibdew għax id-diskussjoni hija naħseb dejjem wasalna li ġlieda kontra droga kif narawa. Issa flok il-ġlieda kontra droga nistgħu empower the people li nibdew jitalmu ma jkunu servewer. Flok ngħidu dik ma tistax toqgħodha. Tgħid jiena tallem il-popli jew tallem l-individwu li hu jagħżel kun accountable tiegħu innifsu. Eżatt. Billi qed ikollok xi ħadd tikkontrolla kif se kan big brother Dak l-argumenti għaj meta kienaw is-surgat. Naqbel miegħu, ma mbagħad ovvjament irid jiġi responsabilità li nagħmlu iktar l-intenzjoni għalet tagħmel oġġett li nkunu iktar konxi ta' x'qed nagħmlu. Li rigward dik hija ħażina fil-verità kollox jista' jkun ħażin u kollox jista' jkun tajjeb. Kollox jista' jkun tajjeb hija naħseb għandi suspetti tiegħi. Ġifieri jisu l-mistoqsija għalfejn in-nies għandhom bżonn jużaw sustanzi. Li naħseb iktar il-mod ta' kif jista' jkun nibdew nħarsu kif nittakilja din il-problema jekk irridu naraw bħala problema il-mod tal-intenzjoni ta' kif noħdu jew x'qed nieħdu l-intenzjoni tagħha għaliex tista' tikol tuffija eżempju u tagħmilek il-ħsara x'inti. Għax huwa titkellem fuq harm reduction, innaqsu ħsara. Ġifieri jekk ħanuża din is-sustanza ħankun naf x'jiena nagħmel imma nitgħallem kif għandi nuża. Għax inti bħal karozza. Għax nasib l-analogiji nasib l-analogiji li qed tagħmel huma diffiċli li jimmappja waħda fuq l-oħra u ikunu utli għal dak li nippruvaw naslu għalih. Naqbdu neżawhom il-metafora u naqbdu sustanza. Għasaħa tal-argument il-kokaina. Sewa, mela, il-mistoqsija tiegħek hija il-kokaina meta qed tintuża għallim intenzjoni qed tintuża u nindirezzaw dik l-intenzjoni. Issa, jekk l-intenzjoni pereżempju tkun mhux biex nieħu bażjew. Sewa? Ma deep down vera tkun dik biss deep down. Inti tistaqsi the root of the intention. Għala wassal xi ħadd li jieħu l-coke eżempju, għala dak il-persuna jieħu l-coke. Ara. Hemm affarijiet oħra. Is-sustanzi nużawhom, insomma, jintużaw, għax ma nuża s-sustanzi għalli ma niftihemx ħażin. Anka l-nikotina, per eżempju, jiena impejjeb is-sigaret. Għal xiex impejjeb sigaret. Alright? Mela nkun stressjat, jew għandi bżonn niċċelebra xi ħaġa, jew għandi rid nirrelassa u għandi bżonn in-nikotina. Issa, ġismi ġiedik tan-nikotina, ħajfakkarni. Mela, in-nies jużaw is-sustanzi ħafna drabi biex jaħarbu mir-realtà tagħhom. Tajjeb. Biex jaħarbu mill-istress, biex jaħarbu mill-loġieq, alright? Biex jaħarbu mill-affarijiet li qed jidejquhom jinkwetawhom mid-diżappunti tagħhom, jew kellha biex jiċċelebraw affarijiet oħra fil-ħajja tagħhom. Ġifieri, għal-mistoqsija tiegħek, ma nagħmlu xejn għal xejn. Aħna nitalmu li jekk għandi laċċ u nixrob tazzinma, ħajaqta' li laċċ. Mela, jekk irid niċċelebra, alright, u rrid nieħu baż, hemm il-kokaina. Però l-ġisem ħajinduna mal-ewwel. Għax tajtu dak il-feel good factor, l-effett pozittiv sabiħ tal-kokaina. Li meta tkun imdejja inti, m'hemmx għalfejn tiċċelebra xi ħaġa, meta tkun stressjat, m'hemmx għalfejn tiċċelebra xi ħaġa, tista' tuħu dik is-sustanza għax dik ħataqtek, ħatuħu il-bot mir-realtà tiegħek. Ħafna min-nies għalhekk jużaw id-drogi. Ġifieri, meta jkunu żgħar b'esperimentazzjoni u biex tiċċekkja, jew kellha maħabba pressure ta' sħabi, kollok tuħu jew tagħmel bħalhom biex ma tħossokx waħdek jew maqtuħ mill-klikka. Jew kellha b'mod volontarju tesplora u tesperimenta. Tajjeb, imma ġisem ma jinduna u jitgħallem li bis-sustanzi huma x'inhuma s-sustanzi inkluż l-alkohol, alright? Tista' taħrab mill-loġiq tiegħek, tista' taħrab mir-realtà tiegħek. Tista' ġalek tħossok tajjeb, taħrab mill-mistija. Tkellimna fuq il-mistija l-ewwel. Fuq il-biżaq tiegħek. Ġifieri, il-problema huma li nara jingħu ħafna nies jużaw is-sustanzi. Kull tip ta' sustanza. Ngħid jiena, il-pajjiż tagħna għandna balla nies
id-disprati daqshekk il-ħin kollu. Għandna daqshekk nies li mhumiex edukati biżżejjed biex jgħixu u jiddiljaw mal-ħajja. Għandna daqshekk nies ħżiena u Malta jħossu mhux ħżiena għax huma persuni ħżiena, li jħossuhom ħażin bihom infushom bil-ħajja tagħhom. X'inhu jiġri f'din gżira? Għax inġieli ntajt ma' barranin u kont għadni fit-triq qabel il-programm kien jiru bħal Maltin qatt ma rajna aħna. Kemm fejn ruħ quddiemek ġabarti 2000 meqruda. Barra minn Malta ma tesperjenzax dik. Aħna goffi. Ma x'in ir-raġuni? Kulħadd imdejjaq. Kulħadd indannat. Jista' jkun li fażi li rridu ngħaddu minnha biex ovvjament. X'inhi l-ipotezi tiegħek għalfejn? Jiena naħseb għandna nuqqas edukazzjoni. Ta' kif nikħendiljaw ir-realtajiet tagħna minn meta nkunu żgħar. Jew overprotective, ħafna żejjed il-nukleu tal-familja ma jħallinix nisbaljaw nitalmu, ma nisbaljaw qatt ħafna drabi mbagħad meta nisbaljaw bil-kbir, all right? Jew l-estrem ieħor hu. Xi ħadd li qatt ma kellu dik l-attenzjoni allura kellu qatt ma tgħallem kif jrid jagħmel l-affarijiet, jrid jieħu ħsieb l-affarijiet. Żewġ estremi l-istess riżultat narhom jien. Xi ħadd li huwa mfisset iżżejjed u xi ħadd li huwa mċaħħad minn ħafna affarijiet. Jekk ma noqgħodx attenti ir-riżultat dejjem ikun l-istess, allura qisu ma hemmx bilanċ. Tajjeb, qisu ma hemmx bilanċ. Illum kienet ikollna konversazzjoni waqt ix-xogħol. Li naħseb tirrelata ma' dal jattajt inti. Aħna konna nitkellmu fuq il-konsumerizmu. Biex in-nies hemm ħafna nies barra insomma jgħidu lek għax jiena ma nlaħħaqx u l-ħin kollu x-xogħol u l-mara x-xogħol u waqt li qed jgħidilek dil ħaġa li beż ġakketta li tiswa daqs kemm naqlajn f'ġimgħa, żarbun l-istess. Għadu ġej minn holiday li tiswa daqs xarej paga. U qisu hemm din il-vena konsumeristika li qisu il-bniedem Malti, għax f'Malta nista' ngħid għax f'Malta. Tara inti fil-Maltin ukoll din li ħafna. Ġil tmur restorant fil-weekend ma jkunx mimli, tmur xi weekend break u l-lukanna ma tkunx mimlija Maltin. Tmur l-airport u mhux infasata Maltin. Daqs kemm tara Lamborghinis u Porsche Malta għaddejja minn epoka ta' konsumerizmu kbir naħseb jiena. Issa, u ħanżewġ ma dal jettajt inti u forsi nista' nibni fuq l-ipotezi tiegħek. Li konkludejna kienet li Malta tilfet is-sense of meaning ħafna. Għal żmien twil Malta kienet ittieqa meaning Ġesu, il-Knisja, il-komunità, il-Kristjaneżmu. Oppressjoni oħra differenti. Kienet naqblu. Imma kien hemm dan is-sens ta' bl-Amerikani għadu Jesus-sized hole. Għax dik la darba t-naħħija, biex bħaxa ħaġa tittimlija. Sewa, issa żmien twil imlejnija bil-politiċi aħna, żmien twil id-dottrina, neħħejna d-dottrina tal-Knisja u mlejnija bid-dottrina tal-politiċi. Imma sa tlifna anka il-fiduċa fil-politiċi. U dik it-toqba ta' skop b'xi ħaġa tittimlija. Issa, min jimlija bil-Louis Vuitton, u min jitlija għanna bil-krek, u bil-kok, u bjanġel. Ma nafx taħseb inti dwar din. Jena naħseb, din ċirkostanza għaw Malta għalfejn hija daqsxejn allarmanti naħseb. Jena tibatu ħafna nies u mhux qed jisiru affarijiet biżżejjed mill-awtoritajiet għax jista' jkun m'għandhomx awareness jista' jkun laqsu ma konxi biżżejjed ta' kemm gravi l-biċċa tax-xogħol għax kieku ma jillegalizzawx is-sustanzi, kieku jaraw xi jagħmlu biex jkabru żgħażagħ aktar b'saħħithom b'aktar opportunitajiet biex jifhmu li għandhom l-għażla jridu jmorru għas-sustanzi, imma jridu jistgħu jinvestu f'karrieri li jista' jwassluhom x'imkien fejn forsi qatt ma jimmaġinaw li jkunu f'ħajjithom. Il-ħilu li wansi jaslu hemm jista' jkunu mbagħad jażlu jqogħdu jpejpu jiġbru l-kok. Għax
taf kif qiegħda l-biċċa tax-xogħol, ma jien naħseb m'għandniex biżejjed direzzjoni lejn iż-żgħażagħ l-aktar ngħid jiena ta' lejn fejn jridu jmorru x'jixtiequ jagħmlu. U tara wkoll familji ma rridx qed niġġudika imma tgħid imma dawn il-valur tal-familja kif inbidel daqshekk. Kif il-materjaliżmu sar l-aktar ħaġa importanti minn ċertu skills, ċertu valuri, prinċipji tal-ħajja, kif l-affarijiet titnaqru daqshekk malajr. Jiena ġejjin bija, biex ħaġa ta' dawn l-aħħar 10 snin. Jiena ġejjin naħseb jiena xi 20-30 sena l-affarijiet ilhom jinbidlu b'mod maġġel ħafna. Il-ħobża tal-Malti, il-ħobża tal-Maltin, minant il-Maypole. Jiena naħseb il-Maltin tant kemm kienu u forsi l-mentalità li konna kolonja dejjem okkupati minn xi ħadd ieħor xi ħadd irid jikkontrolla bejn ir-reliġjon bejn il-politiċi li issa ġew jaqgħu jqumu kollox minn kulħadd jagħmel li jrid. U forsi ħadd iridu naraw konsekwenzi tagħha. Ma naħseb jiena u inti li l-kawas rajnih first hand u ħriġna jew għamilna żmien perturbati minnu nafu x'in il-konsegwenza ta' kaos assolutu, libertà assoluta u libertà assoluta mingħajr direzzjoni mingħajr mappa u disċiplina. U naħseb għalhekk jiena u inti sensittivi iktar għal meta nisimgħu ħwejjeġ bħal u jien illiberalizzaw kollox. Easy. Mela, il-mistoqsija l-aħħar mistoqsija ġejja mingħand Ġajel li incidentalment hija l-persuna li magħha kienet ikolli dan id-dibattitu ta' Jesus sized hole. U Ġajel li staqsi, x'inhi l-iktar ħaġa li tippreġa fl-identità tiegħek li stinkajt biex tasal għalija llum? Tajjeb. X'inhi l-aktar ħaġa li tippreġa bħalissa? Fl-identità tiegħek. Fl-identità tiegħek, Ma hemmx naħseb ħaġa waħda partikolari ta' naħseb jiena llum ħossni persuna komplut jien kif jien, bli jien, bit-tajjeb u bil-ħażin tiegħi. Dik il-kompletezza? Dik hija kompletezza għalija. Dik il-kompletezza hija l-ħaġa li tippreġa l-iktar fl-identità tiegħek? Eżatt, dak li qed ngħid. Li tisħiħ. Din tisħiħ bli jien imma. Mhux skont xi ħadd ieħor jew skont kif jidillu Ġanni jew Peppi jew dana. Bli jien. Itallimt naċċetta lili nnifsi, nħobb lili nnifsi eżattament bli jien. Kif nidher, kif inħoss, kif naġixxi. Tajjeb? U naħseb dik tagħmilni kuntent biha nnifsi. Il-kuntentizza tiġi mid-din u din tiġi qisha l-identità tiegħi. What you see is what you get, u nħobb dak li jien. Naf li kienet l-ħar mistoqsija nistaqsikni oħra. Għajtli. Bl-overtime illum. Dak il-proċess ta' tisħiħ li qed titkellem dwaru inti. Kif taċċetta il-partijiet koroħ tiegħek? Li jekk qed nifhem sew ma tgħaddix ġudizzju fuqhom biex tkun tista' tgħix magħhom, però mingħajr ma tħallihom jikkundizzjonaw u ġibruħek b'mod li inti tqis ħażin. Kif tasal biex tagħmel dak il-kompromess kollu? Jiena naħseb trid tinduna li ħajja hija qasira. Tajjeb, ħadd mhu perfett. Għalkemm kollha nixtiequ li nkunu perfetti f'kollox, ħadd minnhom hu. Allura inutli neħli l-enerġija u l-ħin li għandi nipprova nissielet mien nifsi fuq ġufijiet jew affarijiet li ma jogħġbunix li ma nistax inbiddel, naċċettom, ħalli jiena kemm jista' jkun ingawdi u ngħix il-ħajja b'mod aktar libertà, bil-ħsieb negattiv. Tajjeb, taċċetta. Il-ħajja qasira, m'għandix ħin x'naħli, forsi ħlejt biżżejjed fil-passat, kont fir-riskju li mmut,
Irrid ikompli ngħix. Allura mhux se nħelma dawn it-trufijiet. Qabel fejn l-image id-dera, l-ħwejjeġ, il-karozzi kienu importanti ħafna. Illum mhux sekondari, vera mhux importanti. Għax hemm affarijiet aktar importanti, konnessjonijiet man-nies, relazzjonijiet, esperjenzi, ġodda man-nies, partikolarment man-nies. Dawk huma l-aktar ħaġa importanti għalija. Taċċetta limitazzjonijiet, l-affarijiet li għandek li ma jogħġbukx fik innifsek, and you move on. Biex daqshekk diffiċli, fil-verità. Jena ħobb ngħid, u forsi li nistgħu niċċensuraw jekk tħoss li hija grotteska. Imma parti mill-meditazzjoni tiegħi illi nagħmel filgħodu, nagħmel fis-silenzju tiegħi, insomma hija ngħid isma' kulħadd għandu wiċċ u kulħadd għandu toqba ta' sorb. U inti tittaċċetta li għandek dawn iż-żewġ affarijiet. U dejjem tiftakar li meta qed tħares lejn ħadd ieħor u qiegħed tgħaddi ġudizzju, ftakar ukoll li inti għandek toqba ta' sorb. U li dak il-persuna forsi biftit inqas ġudizzju punittiv tista' tipperswadih jieqaf ikun toqba tas-sorb. Għax inti tempatizza li ta' tista' dawru u jibda jkun naqra ħjar, tifhimni. Fil-fatt waqt li kont qed tispjegali fuq id-dun, bdejt ngħid forsi dak il-metodu illi anka l-iktar bniedem li huwa l-għadu tiegħek jew l-iktar bniedem li inti tħoss qed jagħmel ħsara. Tajdlu nħobbok, ma nafx. Jew naħfillek, ma nħobbokx naħfillek. U taħfir għalik ukoll, għalik innifsek taħfir. Kieku I mean, il-ħajja qasira wis biex noqogħdu neħlu enerġija ħasra. Għal xiex dak l-inkwiet dak il-ħsibijiet kollha, I mean, just be you. Yeah, the just be you part. So, rationally, I'm skeptical of that sentence. So, għax, alright, ċajta eżagġerata, sa jekk I'm Hitler, I'll just be me. Għajarle, issa, inti meta tkun qed qis l-affarijiet koroħ dwarek u qed taċċettom, biex għadni ma fimx eżatt il-proċess x'inhu, għax billi naċċettom u ma ngħaddix ġudizzju, jiġifieri meta nagħmilhom all right, le, mhux all right, mela tngħaddi ġudizzju fuqhom u tiġi u teħel f'dan il-loop. Jista' jkun ma jkunx ġudizzju, ta' jista' jkun qed tikkoreġi lilek innifsek. Imma biex nikkoreġi lili nnifsi, irid inħares lejn l-oġġett li jien nkun għamilt. Ngħidu pereżempju jien għandi tendenza pereżempju li nirrabja. Irrabjajt, inħares lejn dik ir-rabja tiegħi u ngħid dik ħaġa ħażina. Hija tiegħi, hija parti mill-personalità tiegħi, però hija ħażina u hemm bżonn li nieqaf nagħmilha. Jew kellha tkorreġi lilek innifsek, titgħallem kif tesprimi r-rabja b'mod li ma tagħmelx ħsara lilek innifsek jew il-ħadd ieħor. Jien tista' tkun irrabjat, mela le, għandek dritt tkun irrabjat, jekk hija emozzjoni li tħoss, imma kif tesprimija, kif tikkoreġi lilek innifsek. Pereżempju, l-limitazzjoni ġifiet tagħna naħseb kulħadd għandu lista twila. Ġifieri jien ngħid nikkoreġu lilna nfusna. U qatt ma nġibuha żewġ u mhux dejjem nġibuha tajba u għax maħniex perfetti, allura ma nikkundannawx lilna nfusna lanqas. Dik kienet question 1. Question 2. Kif tħoss li inti daqshekk figura li n-nies iħarsu lejn il-putu jgħidu? Ma nafx tistaqsi lilu naħseb, ma nafx. Le, inti kif tħossok hu? Kif inħossni jiena, mhux għax ma nħossnix speċjali. Nis ma nafx, ma nħossnix persuna speċjali, nħossni persuna komuna ħafna. Li min jafni jaffejjat miegħi, jaf li l-kwalitajiet tiegħi x'inhuma u anke d-ġufijiet tiegħi. U forsi dik raħ tiegħi min ikun aktar qrib, jiġifieri grat li n-nies japprezzawni b'dan mod. Ġifieri sem nista' ngħidlek ma nafx għalxiex aktar minn hekk. X'ħafna nies li semmewk dejjem
Dejjem, issa jiena bniedem li nitkellem ma' ħafna nies u ħafna nies ikunu rridu jgħidu li ħafna affarijiet fuq ħafna nies. Għandi dak l-rwol fis-soċjetà jiena kultant li skip tas-soċjetà u kultant il-repożitorju ta' affarijiet ta' x'inhu bħal Tal-qrar, u li jisma' kollox. Rar, eżatt. Aħna għandna naqra dik il-funzjoni. Però l-putu dejjem the highest esteem, Istram. Thank you, ma nafx, sab, gratu għalihom dan nies. Ovvjament, naħseb jiena konnessijiet li namlu bejnietna naħseb nippruvaw nagħmluhom mod tajjeb, jiena l-inqas minn naħa tiegħi. Persuna bqa' naraħ persuna, kikun persuna fil-qrib, ħbieb tiegħi u hekk dejjem nos dik il-ħbiberija man-nies li nintaqa' magħhom. Qalbi miftuħa wkoll anke n-nies li ma nafx, nintaqa' ma' nies li ma nafhomx laqas ikunu Maltin, ġifieri xorta ngħid illallu x'esperjenza kienet dik issija. Ġifieri n-natural tiegħi naħseb ikun hekk. Kun miftuħ. Ikun miftuħ. Bħal tal-Ingliżi, basta nħu 25 cents minn għandhom, u nivvintalhom storja ta' Malta. Mbagħad ittihom it-tef l-aħħar. Mbagħad ntuhom it-tef. Mela putu, immensament grazzi naħseb u l-podcast fuq dik il-nota ħelwa, fuq dak l-aneddotu ħelwa wkoll. Nirgrazzjak tal-li għaddejta u t-tieni darba. Grazzi. Skużani, No problem. Kien pjaċir tiegħi nerġa' niltaqa' miegħek u nerġgħu niddiskutu. And thank you very much. Inti bniedem ta' tan-nies jiebi. Mela, ntuk tan-nies kbira fl-aħħar. Mela, patreon.com/John Mallia għal min jixtieq jgħinna biex dan il-podcast inkomplu namluħ, tista' tkunu hawnhekk preżenti għal daw il-konverzazzjonijiet, tista' tkunu preżenti fil-każin, tista' tkunu parteċipi fil-chat tal-WhatsApp, l-events li namlu, hija komunità li dejjem qed tikber, vibranti ħafna u hija l-qalb pulsanti ta' dan il-proġett tal-darba putu. Grazzi ħafna. Minn qalbi. Il-li tajjeb, għaddieħla. Mela, tlaqna?